Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqawkom magħna għal podcast ieħor. Illum waqt id-diskussjoni li ħajkolli mal-mistiden tal-lum ħan iddiskutu fuq il-paranormal in ġenerali u ħan ittappjaw naqra fuq esperjenzi tiegħu personali. Illum magħna bħala mistieden għandna il-Malcolm Sejkel. Grazzi tal-istedina. Grazzi lilek tal-li ġejt. Kif inti? All right, grazzi. Spera inti wkoll. Jien orajt, jien ħadida. Dejjem ħadida. Il-positive thinking, importanti. Dik importanti. L-iktar ġiex kelmiet importanti fil-dizzjonarju Ingliż, taf x'inhuma? I am. U dak li tajt warah jikkondizzjonalek ħajtek. Ekku, le, diki. Dik ngħix biha jien. La sawa tagħmel. Ngħix biha, importanti. Aw ħafna nissa ġibu l-problemi sfortunatament fuqhom huma stess. Ekku. Malcolm, inti il-paranormal. Kif bat interessa ruħek hekk fuq da suġġett? Jien niftakar meta kont żgħir, dejjem kienu x'moda affarijiet, ġieli kien joħroġ xi film hekk jew fuq il-UFOs dak iż-żmien jew xi stejjer naqrek strambi. U jisak bla ma trid hekk tidħol fihom, fimt? U jiena ħobb bniedem noħobb naqra fuq kollox, jiena m'hemmx toqgħodx tiġi tgħidli dak ħażin tarax jew dak dik, anzi iktar ma tgħidli tarax jew tagħmlu x'il-probabilità li nkun irid nagħmlu u narax. The fruit of the forbidden tree. Take sweeter. U speċi dejjem interessani, fihmtu mbagħad ġieli kont nara nies hekk li jkunu forsi iktar famużi, jitkellmu fuq xi shows u hekk. Tisma' wkoll l-esperjenzi tan-nies, speċjalment fil-passat daw ixjuħ in-nanniet u forsi l-bużnanniet kienu jgħidulek li jisu iktar kienu jikkomunikaw ma' spirti u hekk. Volder imbagħad jisak bla ma trid, fim tibda tinteressa ruħek. Fih ċertu faxxinu l-paranormal. Ekku, naħseb jiena xi ħaġa li jisek ma tafix ħadd eċitak iktar. U fil-verità nagħmlu żball naħseb jiena bħalma l-umanità jisa dejjem tagħmel. Li meta xi ħadd jitkellem fuq xi ħaġa, irridu naqtawlu rasu mill-ewwel. Qed tgħid il-ħmerijiet ma jistax ikunu dal-affarijiet. Fil-verità, kull darba li l-bniedem għamel avvanz kbir, il-daw in-nies li jkunu taw kontribut kbir id-dinja, jew qatluhom, inkella jew eżiljawhom x'imkien u hekk imbagħad wara 100 sena jiġu jgħidu wara dak kellu raġun ta' fuq xi ħaġa. Ewwel wieħed li rrid insemmi Giordano Bruno. Giordano Bruno pereżempju fis-1600s dak kien qal kien wieħed minn dawk illi kien qal illi x-xemx tagħna mhijiex l-unika xemx illi għandha pjaneti madwarha illi jista' jkollhom il-ħajja. Dak iż-żmien l-Inkwiżizzjoni kienet ġifieri tal-latu ħanajdu l-qorti, ma nafx kemm il-sena għamel tilgħu nieżel u l-ħabs. Baqgħu sakemm għax it-tradiħ sieħbu baqgħu sakemm ħarquh ħaj. Dak kollu għax tkellem dar-raġel, dak kollu għamel esprima ruħu l-opinjonijiet tiegħu dak iż-żmien hekk kienet. Iktar milli kienu jinħarqu n-nies dak iż-żmien iktar kienu jinħarqu idejat. Illum il-ġurnata ġo Campo dei Fiori ġo Roma hemm il-monument ta' Giordano Bruno. U dal-monument għamluh apposta iħares lejn il-Vatikan bħala memorja li intom għandkom minn xiex tistħu. X'intom ħraqtu bniedem da kollu kull ma qal li isma' jista' jkun illi kun hemm ħajjiet oħra fuq dinjiet oħra. Naħseb ma xejn kważi s-sens komuni jgħidlek li jekk hawn daw il-pjaneti kollha fid-dinja. Jew aħna bissaw, speċi forma ta' ħajja. Sande dubju jien. Folderi kieku krea jew għamel l-univers jew ġi kif ġie whatever. Kważi tkun miġnun biex tagħmel lilna biss. X'ħalaq spazju. Mhux hekk. Nagħmel id-dinja biss.
Issa xi hemm mhux m'hemmx, jiena la ma rajtx. Ma nafx, imma għand importanti żomm moħħok miftuħ li jisma' jista' jkun hemm forum ta' ħajja oħra differenti minn tagħna. Għaliex taħseb illi ċertu nies kif għadt inti l-ewwel illi jgħidulek miġnun u għax jgħidulek illi naqtawlu rathom mill-ewwel, għaliex taħseb daw it-tip ta' nies? Jien mhux qed nitkellem fuq ix-xettiċità, ix-xettiċiżmu huwa importanti. Ja, jien wieħed minnhom. Jiena bniedem super xettiku fuq kollox. Anke jien. Imma jien qed ngħidlek għal dawk it-tip ta' nies illi ġibilhom xi ġibilhom. Jibqa' jgħidulek. Jibqa' jgħidlek illi le għax jien għandi l-fejdi tiegħi, jien għandi hekk. Kif taraħħa dik? Jien naħseb sfortunatament il-maġġoranza assoluta tan-nies hekk. Temmem f'xi ħaġa li ħafna drabi jgħalmuk meta tkun żgħir u ma ssaqsix. Inti meta tibda tikber jien li tkun tifel nifhimha li ħajdulek daħħa tagħmel imma mbagħad inti tilħaq ċertu età li suppost tibda taħseb. Eżempju jiena ma nistaqat ngħid huwa miraklu jekk waqa' building mietu 99 ruħu salva wieħed. Sorajtek ikun tiegħek dak il-persuna. Ħatħu pjaċir insomma u veri jisu miraklu għalik. Imma d-99 l-oħra x'inhu huma daw u l-familjari tagħhom. Voldri da mhux miraklu l-istess fejn jidħol il-mart. Ġieli fiqu nies minn mart kbir, ġieli fiqu bil-mediċina, ġieli fiqu nspjegabilment. Però l-istess jekk mitulek 1000 ruħ b'marda u salvawlek 100. Għad tiftaħara b'dawk il-100 u d-900 l-oħra x'inhu annimali, tipo Armenjom u hekk. Voldri n-nies naħseb jiena fil-dak li jkunu ndottrinaw meta kienu żgħar, isibu a form of security. Eżatt. U kek narajna wkoll. Daw għal kull ħaġa li jkun hemm, iridu jduru jibqgħu jduru hemmhekk. U mbagħad meta jkunu speċjalment f'maġġoranza kbira, ikun hemm min jagħmel l-arja. L-ispeċi xi ħadd differenti minni ħanwaqgħu ċajt u dal-affarijiet u kollha hekk. U ħażin għax fil-verità jien dik naraħħa forma ta' ignoranza. Again, minix ngħid jien min jemmen f'xi ħaġa huwa ignorant. Imma li ma żżommx moħħok miftuħ għal affarijiet oħra differenti, hemmhekk huwa sens ta' ignoranza. Għax inti. U l-ignoranza għax il-kelma ignoranza mhux għax inti ma taf skola, il-kelma ignoranza li tinjora. Mhux hekk. Il-kelma ignorant ġejja milli inti qed tinjora ċertu affarijiet u jiena di li għandi problema ma' ċertu nies. Għandi problema li ċertu nies tajdilhom x'tajdilhom, torihom il-provi jibqgħu xorta ma jemnux. U jiena naraħħa forma ta' biżgħa wkoll. U żgur. Għax inti jekk tiċċellinġjalhom il-belief system tagħhom da inti daqshekk inti gerfixtilhom moħħhom sistema. Ejwa, tant kemm ikun estremist forsi f'xi reliġjoni oħra x'illhom ħafna reliġjonijiet. U ma naħseb xi ftit jew jiena kulħadd jittama li hawn xi forma ta' ħajja wara li mmutu minn dal-ġisem. Jew kważi kulħadd. Għana jdu wishful thinking jgħidu la wishful thinking. Prova m'hemmx. M'hemmx xara, daħat ma ġilura, ħadd ma qal nisma' minn hemm ġej ħadd mur hemm u ħadd mur hemm, però kif qed intu dak il-wishful thinking u kważi. Mhux kważi ma fiha xejn ħażin li inti tipprova tgħix ħajja tajba biex tiġi premjat, għax id-dinja tkun aħjar hekk ngħixu ħajja tajba ngħinu l-proxmu dal-affarijiet, però Għalli, ma tistax tagħmel evanġelu, jien xem ma nafx jiena ngħix tajjeb. Nipprova għax ħossni tajjeb jiena. Jien meta ngħin il xi ħadd, taf inti isek tħossok tajjeb li tħossok persuna fulfilled forsi dik dak huwa sodisfanti ma nagħmilx biex immur il-ġenna jew xi ħaġa oħra. Kombinazzjoni melkem il-bieraħ. Il-bieraħ hekk bdejna nitkellmu, konna jiena Mirko, kellna l-mistiedna tal-bieraħ. U bdejna ngħidu li inti ma tagħmilx affarijiet ħżiena mhux għax hemm il-penitenza. Mhux għax għandek tagħmilhom. Għax inti taf il-konxju tiegħek jgħidlek illi inti kif għadt inti l-ewwel jekk ngħin il xi ħadd jiena ma nagħmilx biex nirreċiproka jew biex nirċievi lura. Dik il-kelma li jgħidu karma jien nemmen bil-karma. Karma mhux tagħmel tajb tiġi waħedha. Imma l-karma mhijiex kif nifhmu aħna ta'. Le. Il-karma mhijiex hekk. Jien nagħmelhom ċertu affarijiet biex jiena nħossni tajjeb u dak huwa l-premju tiegħi. Li jekk qed ngħin il-ħadd ieħor jiena nħossni tajjeb jien, mhux qed nagħmilha biex inti għada pitada niġi bżonnok jien u rid insibek. Hekk u tajjarni jekk ma ngħidx xi ħaġa. Eżatt, għax imbagħad dik ħafna nies. Folder jgħidu għandek xi premju kważi għaddik. Issa però naħseb to be honest. Ħabba li jien nemmen li folder in-nies li jemnu bħalna li tipprova żomm kemm jista' jkun miftuħ għal kollox huma ftit.
Fil-verità li jkun hemm ċertu biża', f'ċertu affarijiet huma tajbin ukoll. Għax kieku m'hemmx dik il-biża', sara ħrasek. L-maġġoranza tan-nies ħajamlu l-ħażin. 100%. Jgħidlek hekk jien mhux ħammur l-infern għax immur nisraq. Eżatt. Allura dik il-biża' hija importanti li tkun hemm. Eżatt. U di llum qed nitilfuha wkoll f'affarijiet oħra. Nista' nara forsi fis-soċjetà Maltija nara tajjeb jew ħażin ir-reliġjon naqqas il-power li kellha Malta. Ej. Ħafna. Però mal-ħares ma tkunx reliġjon, tal-ċertu nies. Però ġara fixin b'dik il-biża' bdiet tispiċċa. Għandna iktar nies jisirqu, Eżatt. iktar nies jiġġieldu b'skieken u dal-affarijiet u kollha. Għax m'hemmx dik il-biża', qabel kważi anke kommok tgħidlek isma' dik il-portiera tiftaħiex. Għax ħajjiġi l-babaw għalik jew da ma mhux tiftaħha, għax tibża li ġejja xi ħaġa għalik. Issa fil-verità tkun għaletielek għal ġid għax qabli hemmhekk ikun hemm xi ħaġa ħataf fuqek jew xi ħaġa. Hemm issa peress bej is-social media li sirna nafu kollox kulħadd tifittex u hekk. Instantanjament. Taf koll, fis-sens taf kollox, imma tista' tfittex, voldri jekk Father Christmas ebellaw ilek li jeżisti tagħmel Google search taflu ma jeżistix. Taflu ma jeżistix. Imma li speċi n-nies issa m'għandhom biża' minn xejn. Dik qed taffettwa li għandek parti sew mis-soċjetà. Mhix ta' dikas u ġġib ħafna affarijiet oħra żjada użu ta' drog eċċessiv. Li għaddi għandaw taħallu balla problemi kemm fuqhom u kemm is-soċjetà ġenerali. Nakku. Il-liġi mhux qiegħda il-dik tajba wkoll. Amma il-liġi bħal reliġjoni ġiviex ir-reliġjon wara kollox hija liġi. Il-liġi qiegħda hemmhekk mhux għal minnu onest, mhux għal minnu tajjeb. Qiegħda għal minnu ħażin. Ekku. Ġifieri fil-verità aħna m'għandniex bżonn reliġjonijiet, m'għandniex bżonn liġijiet. U jkun hawn utopja, imma l-bniedem mhuwiex hekk. Mhux hekk. U mingħajrhom dawk l-affarijiet nispiċċaw anarkija. Le, ekku, 100% u voldri. Jien eżempju għandi ħabib tiegħi l-lum tista' tgħid Malti għax ilu hawn snin Musulman. U ġieli nargumenta miegħu fim fuq l-affarijiet. U kien ngħidlu eżempju ġieli taf ikun hawn daw gruppi jiskru jagħmlu di. Jgħid li jiskru jgħidlu aħna għas-suppost nixorbu. Għadri kif da jgħid li huwa Musulman eżempju jixrob u jmur jagħmel affarijiet li mhux suppost. Għadri ħaseb minn kollox. Però mbagħad ħanajlek ma ngħidx għax il-Musulmani kollha ħżiena jew għax l-insar kollha ħżiena. Fimt? Għax jien pereżempju m'għandi l-ebda ħabbi ngħid jiena m'għandi l-ebda reliġjon minix ateu ta' ġifieri don't get me wrong, nagħmilha ċara li minix ateu. Ma m'għandi l-ebda reliġjon, m'għandi l-ebda partit politiku jiena hekk. Jien dejjem fin-nofs. Taħseb, tara. Jien naħseb. Ekku. Sewwa. U sewwa tagħmel. Jiena ngħid li in-nies meta tibda tillejbilja ċertu nies u tajt għax dak huwa ħażin u dak huwa tajjeb. Fil-verità ma tistax tirraġuna hekk għax inti għandek insara li huma insara tajbin. U żgur ma mhux. Imbagħad naf li hawn insara li huma nisħżiena fuq ħżiena. Sewwa. Ġifieri, da bħal meta nitkellmu fuq nies b'xarhom twil fl-antik u għandek għandek il-pinġejja. Alright, jien naf nies bl-ingravata u maħallelin u mbruljoni. Maħallelin kbar. Sawa, u mbagħad tara wieħed bħali isni comic book. Fimt? Ġifieri ma tistax toqgħod kollox dal-individwu. Eżatt. Esser tafu, ekku ħażin, warbu ma ħajtek. Wadrin mbagħad anke da eżempju wkoll naħraħ estrem fir-reliġjoni jgħidlek kejn kemm tista' l-persuna, int fil-verità jekk ħadqod iddawwar ruħek b'nies ħżiena, ħin kollu negattivi minn flotta sa filgħaxija. Ħadd ispiċċa bħalhom int, mhix bil-kontra. Di bħal tuffieħa ħażina. Tħassar jekk titfaħħa ġok rej tuffieħ tajjeb, mhux it-tuffieħa l-ħażina ħassir tajba, tajbin ħajsiru ħażiena. Dik in-natura. Jista' mhux idduru b'reliġjonijiet u affarijiet, dik in-natura, ma tista' tmerruha b'xejn. U anki għalhekk bdejtlek fil-bidu għatlek l-iktar ġiex kelmiet b'saħħithom li għandha d-dizzjonarju Ingliż huma IM. Għax dak li tajt jaffettwalek ħajtek. U nemmena ta'. 100% li kelli jien llum għandi 48, voldi li għandi l-esperjenza tal-ħajja u hekk, fim dak ħadd tispiċċa. Sempliċi grupp ħbieb. Min fil-filgħaxija daw iridu jaraw x'ħajsibu kollox ħażin u dik. Ħadd tispiċċa tmur id-dar mifluċ u tibda tara x'ħassib ħażin inti, jekk mill-banda l-oħra jkollok il-ħbib tiegħek li fil-ħajja jaraw il-pożittiv, voldi li sempliċi mort jien naf.
ħadd ħobża biż-żejt fil-għaxija fuq bank fejn il-baħar tisma' l-baħar u hekk. Hija totalment differenti, il-ħajja teqleblek ta' taħt fuq. Mingħajr mediċini, mingħajr xejn, u l-natura għandha il-healing ta' kollox kważi. U kollox b'xejn. U kollox b'xejn. Imma l-verità ġejna f'sistema fejn kollox sar flus. Ejja. U dija sa mill-banda l-oħra ħsib nies jgħidu hekk qed ixxerret il-miżinformazzjoni. Ejja. Imma fil-verità Hija l-arma. Dik hija l-arma biex ibeżżaw again. Il-biża'. Fil-fatt meta bdejna nitkellmu fuq xettiċiżmu dawn l-affarijiet, qabel ma ġejt inti kont qed nitkellem ma' Mirko. U bdejt ngħidlu li hawn tliet fazzjonijiet, hemm dak li ma jemmen f'xejn. Xejn. Hemm dak li huwa bħali li ħanajtek huwa xettiku ma loġiku u jirraġuna, u mbagħad hemm dawk u l-iktar nies li jbeżżawn illi jemmnu kollox melkim. Illi moħħhom fl-ostrina gurus, moħħhom fiż-żik ta' emissarji u ambaxxaturi, self-proclaimed illi dawn huma xi profeta li jbellalek il-ros bil-labra u dejjem tajtax qala melki mal-ħajja. Għal-Alla. U din sebuha ġifieri. Il-ħin kollu f'kollox. Sewwa ġifieri l-qala dak allura hija hekk. In-nies ma jkwestjonjawx ħafna nies. Il-maġġoranza li sewwa. Dak li aħna nsejħulhom nax ta' bendu. Ekku. Sewwa. Issa mbagħad issib dawk it-tip ta' nies jien inqis li l-nifsi wieħed bħalhom li aħna r-ribelli. Sewwa, li jien għandi moħħi jien nitkellmu ngħidu Alla tani moħħi u jien tani moħħi bil-libertà li jiena nużaħ kif irrid u naħseb kif irrid. U jiena noħroġ minn ġo dik is-sistema li jqogħdu jbellaw li daw l-affarijiet u nibda ngħid orrejt mela ħanara għalfejn. Ħanara xiex. U jiena għalhekk għandi problema ma' daw it-tip ta' nies illi jemmnu kollox. Għax daw qatt ma tikkonvertihom. Le, impossibbli. Laqqas jekk ikollhom esperjenzi tagħhom. Huma personali, le, jgħidlek mhux kombinazzjoni. Eżatt. U jiena dik għaddejjaqni. U fil-verità dak huma l-periklu, dak ta' nies. Dak il-periklu. Fejn jidħol ħanajdula erwieħ, ħalli niftehmu bil-Malti, ghosts. X'inhi l-opinjoni tiegħek fuqhom? Temmen u forsi ħana żardan saqsik x'taħseb li huma? Issa ħanejlek jiena nemmen li wara dil-ħajja hawn xi forma ta' ħajja, se jemmenx reliġjuż bħalek imma ma nemmenx fl-aħħar mill-aħħar il-bniedem huwa enerġija, issa enerġija jgħidu tinbidel mhix tista' xi forma ta' xi ħaġa ħad jista' jkun riħ, trap, whatever, imma xi ħaġa ġejt. Dak li għandna jistu ġofina nsejħula r-ruħ. Fil-verità jisa xi ħaġa inspjegabbli, għaġġieli tgħid jien naf eżempju jekk tgħid il-mara tiegħek inħobbok. Ħadd tħoss dak iċ-ċertu feeling jekk tkun tħobbha vera ovvjament mhux ta' farsi biex talqilha ħalqa. Għalkemm hawn min jgħidlek lill-imħabba hija kimika fil-moħħ ukoll, taġi. Żgur, hemmhekk eżempju jien naf qed ngħid lilek inħobbok. Qed l-istess kelma imma l-feeling huwa totalment differenti. Hemm xi ħaġa dik xi ħaġa ġofini sa li naraħħa daqsxejn inspjegabbli jiena. Issa fuq l-irwieħ jista' jkun hawn diversi nies jgħidu li raw irwieħ. Nerġa' ngħidlek tal-antik kienu jgħidu li jaraw iktar. Issa jien nemmen li waħda mir-raġunijiet li jista' jkun li kienu jaraw iktar kienu li n-nies kienu iktar in touch man-natura. Jiena nemmen voldiri li dal-equipment kollu li hawn hekk li qed mobiles, karozzi, kollox elektrik issa, u dal-affarijiet daw qed jiżvijawna min-natura. U fil-fatt min uħobb imur daqsxejn u mbagħad dik is-sijasatej għan-natura tinduna il-paċi li tħoss ġo fik, ġismek jerġa' jieħu jisu dik l-enerġija, issa ħafna nies ma jaqtaw xejn. 24 hours voldiri mobiles u dal-affarijiet. Allura naħseb jiena li meta tkun intaċ iktar man-natura, jista' jkun li daw il-viżjonijiet forsi iktar ikollok. Again, inti ma jfissirx għax jiena u inti mhux naraw ruħ hawnhekk. Mawx. Mhux qegħdem. Għax inti għajnejna, aħna jaraw ċertu affarijiet hekk titfa' dak il-UV l-aħmar. UV mhux hekk infrared. Jesu dal-affarijiet ma dak hemmhekk qiegħed. Ma aħna mhux naraw jiena li hekk tgħidli hemm xejn. Allura fejn naf jiena jekk il-qudiem tiġi skopruta xi teknoloġija oħra u tista' tara ruħ ta' xi ħadd. Il-verità naħseb jiena kulħadd xi ftit jew ġieli ħass il-preżenza ta' nies li jkunu ħallew li jkunu familjari tiegħu u li xi ħaġa tajba da tkun mhux neċessarjament ħażina. Folder jiena
Jien nafx naqbad ngħidlek, ma neskludijiex fimt li hija xi ħaġa vera. Imma għajna nixtieq ukoll quddiem ikun hawn il-provi u di, però li ma naqbilx assolutament ma daw it-tip ta' nies. Li min għax forsi xi ħaġa jkun esperjenza xi ħaġa ġdida, jew qed jipprova jaħdem biex daw l-affarijiet juruna ekkux vera jew le jew to a certain limit. Tipprova tgħoddu b'miġnun. Ejja. Dejt it-taqqata, xkun fil-verità kull min għamel bidla fid-dinja dejjem b'miġnun għoddewh. Eżatt. U mbagħad wara numru ta' snin joqgħdu ta' parsi jagħmlu x-xamad. They proved him right. U l-fjuri jgħidu ta' kemm kien raġel kbir. Imma jiena voldi naħseb li nemmen għax jiena naraħħaw jisa l-ħajja bla skop jekk tkun jisa għamilt għawak il-ġejt u provajt għax tajjeb titfa' good vibe fuq nies oħra. U ma tispiċċa kollox xuqpum. Il-ġisam ħaj jispiċċa jofja, minn dik l-unika ħaġa li għandna ċerta. Il-karozza tiskrepja ma' driver. Ma naħseb jiena li xi ħaġa jemmu. Għax inti anke titkellem ma' ċertu nies, eżempju tħosshom li għandhom jisu dik il-guidance minn xi ħaġa li mhix qiegħda narawha. Issa jista' jkun tkun tajba, jista' jkun tkun ħażina. Imma naħseb kulħadd jisu jesperjenza ċertu affarijiet f'ħajtu. Eżempju, jiena forsi nistanilek xi ħaġa żgħira. Kont ħansaqsik. Jien anke eżempju l-om nemmen għax da fl-aħħar mill-aħħar l-om mid-ġurna 9 xhur dik ikun hemm dak il-bond ma' tfal. L-raġel żgur ma jistax ikollu għax aħna fl-aħħar mill-aħħar aħna ma nġorrux it-tarbija. Issa eżempju meta kont żgħir. Kelli 17, kelli accident daqsxejn fejdi kważi tlifta barra foldi. Spiċċajt di. Jien niftakar dik il-ġurnata. Issa jena kifet lek qabel jien laqqat xrobt laqqat dik volina qatt ma kellhom problemi bija l-ġenituri li ħanidħol fis-sakra jew nsuq fis-sakra jew xi ħaġa. U kienu jħalluni ndum barrax dejjem dħalt kif suppost. Dakinhar ommi ġiet qalt li toħroġ mid-dar int illum. Dik. Issa jien kienu bil-kontra, missieri kien jinkwiet iktar, u dik u missier qalla da mhux barbecue sejjer qalla dik. Qalt u dik bidmuħ fajnija, qalt li tmurx. Għazlax minn t-ġej l-ura d-nar l-lum. U morti jenu, zafentin ta' fenti. U foldi li kelli tal-accident, insomma, fidi, speċajt ovvjament l-isptar, dak iżmin ma kienx hawn mobiles, u mbagħad ċempilna insomma minn hemm kien xi nofs il-lej, u da ovvjament malli qabdu t-telefon. Qabdu missieri u ommi wara għaltlu dak l-isptar jgħetu, għaltlu metlekx jien li mhux ġej l-ura d-dar dak. Foldi li di. Ma xi trigger jaħħa. Naf. Jien naħseb għax. Viżjoni ħolmot. Naħseb iħossu, naħseb il-ġenituri speċjalment l-om. Tħossu l-feeling li jitfall. U di mhix voldi li każ naħseb jien tiegħi biss il-ġenituri ġieli l-om speċjalment. Imma anke ġieli eżempju ma jien naf ikollok problema. U jien naf jgħidulek anke nies oħra taf voldi mhux għall-każ tiegħi biss, ejsa l-om tgħidlek isma' x'għandek. Imma ngħidlek il-każ li semmejt inti. Għax inti għattat l-om tħoss. Li kieku inti kont qiegħed l-isptar u ommok ħassitek li qiegħed l-isptar, hemmhekk ngħidlek orrajt li l-om tħoss. Imma ommok għafżatek qabel, ġifieri ommok rat il-futur. Ġifieri bil-fors kellha jew xi tip ta' premonition ngħidulha. Jien naħseb l-ommijiet ikollhom jien f'ħafna każi. Isom ikollhom dak il-feeling għat-tfal naraħ. Ġieli ħassejtu dal-feeling hekk fuq hekk jew fuq xi ħadd ieħor. Jien ifhimni personali jiena. Isna nħoss fehmtak nara x'imkien donnu tħall x'imkien u tħoss dik Sketchy. Naqbad nitlaq. Ma dik jien nemmen il-natura turik waħdek. Waħedha. Issa jkun għamu jgħod jidħol u dik mbagħad daħajtu ħlef pudini u problem fil-għadu sa fil-għaxija. U jgħidlek għax il-problemi jiġru warajja, ħafna drabi il-problemi nfittxuhom aħna. Volderi dik ejwa li su jkollok feeling tajjeb jew ħażin, jiena nħossha ħafna, fimt? Anka speċjalment ma' n-nies u hekk jisni anka tib taħbib li jkolli. Jekk ma issa jien mhux ħanqod nitolbok. You doesn't resonate ma' xi ħadd. Le, naqbad dik good luck to him bla ebda mibeda xejn u dik hemmhekk ma ħossniex komdu mhux ħanoqgħod ma' xi ħadd biex noqgħod nikxef snieni u ta' parsi qiegħed sewwa ma' xi ħadd. Ma naħseb dik tagħmel differenza għal ħajja tiegħek internament. Intek ma tkunx kuntent, problema ħajkollok u hija ħasra x'inti issegwi. Daw l-ammont ta' problemi kollha li għandhom in-nies illum kulħadd bil-mental health issues. Vodi ma jistax, fimt,
Rridu naraw kif ħanejnu minn natura wkoll tgħinek. Voldri jiena bniedem. Soċjetà f'daqqa waħda. Ejwa marret il-baħar u għaġġi kollox artifiċjali jiena nemmen. Il-ħajja imbidlet l-aħħar 30 sena. X'in il-problema naħseb jien sirna instant gratification. Ejja. Ħadd ritratt qabel kont tieħdu l-leb għandek ġimgħa biex tiżviluppa. Ħadd ritratt u rajtu dak il-ħin. Kif għadt inti l-ewwel tissib informazzjoni qabel titmur bel tisseb il-librerija. Żgur, waċċa biex ikollok aċċess għall-affarijiet tkun. Saqsini mistoqsija naqbad Google dak il-ħin jew ChatGPT. ChatGPT mala għandek. U kollox. U tajlek kollox. Ġifieri llum sirna instant gratification. Ekku. Illum ifimni l-informazzjoni qiegħda barra. Hemm informazzjoni sparsa u informazzjoni żbaljata mħalta mat-tajba. Żgur dak ukoll ħani nistgħu nargumentaw naqafu għavol inti billi għandek iċ-ChatGPT. Da mhux id-dejta li ġabaru li tawħ. Li fidjaw Inti foldri jekk irridu mmorru jien nafek ngħidu m'intix minn Malti inti. U tiftaħ rridu toqgħod jien nafħa il-Kanada jew il-Ġorġja jew x'imkien ieħor. U tiftaħ il-gazzetta. Il-gazzetti lokali ħadd li 4 Maltin. Tibda tgħid l-pajjiż Malta x'inhu. Mela. Għax ħlif korruzzjoni. Mela. U nies joqtlu l-xulxin. U jisna noqtlu kull ġurnalist li jkun hawn Malta. Mela fil-verità tiġi hawn. Tenduna li mhux il-każ. Ġanejlek m'hawnx korruzzjoni u hekk id-dinja kollha hemm not that extreme li inti kieku ħaddak il-da. Il-fatt dak jsejħula the political viewfinder. Li tfisser political viewfinder tfisser li inti rajt section żgħira tar-ritratt jew mhux hekk jew. U inti pinġejt f'moħħok. Xena kollha. Għax il-moħħ il-kapaċità tal-moħħ hija li inti kif tara xi ħaġa u diħan idħlu fija aktar il-qudiem għax diġà tkellimna fuq xi ħan nitkellmu. Il-moħħ għandu dik il-kapaċità li jkompli jagħmel jigsaw puzzle. Jaqbad il-missing pieces waħdu. Ekku. U dik li jiġrilna li inti tieħu l-perċezzjoni tiegħek tkun tibniha inti. Ekku, da zistu għallu dik dak mill-passat tiegħek tibni ukoll l-esperjenza tal-ħajja mbagħad. Ħajja dejjem ma kif għedna iċ-ChatGPT li hemm fl-internet ma jfissirx li huwa kollu verità. U hemm affarijiet li ovvjament li mhumiex verità. Għajak tibda dik jgħidlek għaxek tajjeb. Ara melkemm jiena kuljum praċett ħafna mill-followers tagħna jibbatu li ħafna affarijiet. Ġieli bdew jibbatu li YouTube videos. Rajta di? Ja possibbli m'intix tinduna li AI li mhux hekk. Rajta di, għan nkun ili rajta xi 20 sena, tkun ilha tiġri fuq l-internet. Imma m'intix tinduna li din hija fake, li din hija fake news. Żgur, s-senti però taf jiena nipprova kif taqbad tgħid. Nedħol ġo żarbun ta' kulħadd. Jiena u inti għandna ċertu età. Nafu d-dinja mingħajr internet. Ejja, żgur. U mingħajr mobile. Min qed jitwieled illum, dik hija l-verità tiegħu. Ejja. Il-verità l-oħra ma jafix. Allura jien il-dak, kif nista' kważi nikkundanna ngħidlu għax inti m'intix tenduna b'ċertu affarijiet. La ma nikkundannahomx tagħmel. Jew hija tfisser tikkundannhom fehmti. Ngħid ma ismani. Pereżempju, hemm video. Ta' xi sena jew sentejn ilu m'iniex ċerta qatt ma dħalt fih għax irrelevanti għalija. Li da ġo Miami kien hemm eluf ta' nies ġo triq. Da kien hemm xi grupp ma nafx barranin, qabdu jagħtu ġew il-pulizija, helikopters, nies jixbdu ritratti, videos. Xi ħadd ħareġ qlajja illi niżlu l-aljeni Melkim. Żgur, u spiċċaw jagħmluhom mbagħad. U hemm mijiet ta' videos Miami Aliens, Miami. Iwa da possibbli kulħadd b'kamera, b'video kamera fil-but illum. Mhux hekk. U ma narawx video ċarta daw l-Ostrina. Le, mhux hekk di bħal ta' terremoti. Jgħidulek għax niżlu l-istess il-lasers mis-sema. Ej, rajt bieraħ. Issa, jien mhux naskludi li jista' jkun hemm xi forma ta' armament il-qudiem li jistgħu jiġru. Għajmin għax di parti dejjem jivventaw. Sfortunatament il-bniedem jara kif ħajqalet lilu nnifsu. Naħseb l-unika speċi law fid-dinja. Aħna jlek dejjem humans were engineered to be slaves and programmed to self-destruct. Le, qed jiġri għajmin aktar għal-dej, Volderi, imma l-issiet tibda tara n-nies u jibdaw jemnu kollox. Issa ċertu affarijiet ta' li daw jgħoddu jgħidu conspiracy theories u hekk jiġru fil-verità. Volderi,
kif għedna l-ewwel minnu kun Ħafna minnhom. ħafna minnhom minnu kun qed jgħid il-verità. Dejjem fil-bidu tirridikolah, jista' jkun tarrestaħ, u ħad tibqa' tiġri fil-verità ġrat naħseb mill-bidu tal-bniedem u ma ħadd inbidel qatt. Dik in-natura ta' Fl-ufoloġija, Melkin, fl-ufoloġija x'għamlu? Bdew jirredikolaw is-suġġett. Mhux hekk. U kif titkellem fuq UFOs, aliens daw l-affarijiet jaqbdu jitnejku bejk. Ekku. X'ġara? In-nies spiċċaw. Le mhux ħan nitkellem ta' xi jaqbdu jitnejku bejja. Mhux hekk di biża' kbira u. Ma inti instigajt biża' fuq topic. L-ewwel qed provaw l-ewwel ma għamlu bdew jgħidu isma' bdew bidlu n-narrattiva l-isma' dawn ġejjin minn pjaneti oħra. Sawa, biex inti qed taħbi l-verità propja x'inhuma daw, xorta ħadd għadu ma jaf x'inhuma. Imma inti tfajt narrattiva li tgħidulhom li daw ġej minn pjaneti oħra. Fl-istess ħin qed tgħidulhom ma jekk titkellem fuqhom ħa nitnejjek bejk. Mela inti minn taħt l-żjien meta niltaqa' jiena miegħek għax daw ġejjin minn Venus, daw ġejjin minn hemm. In-nies qabel kont bellaħħilhom li daw ġejjin minn Venus. Mhux hekk le. Sakemm indunaw li Venus alla mimlijjaċtu. U taf li ma jistax ikun ġejjin minn hemmhekk. Qabel kienu jgħidu ġejjin minn wara tal-qamar. U mhux qagħd jivvent. Llum nafu li mhux ġejjin minn wara tal-qamar. Jiġifieri eventually by time daw it-tip ta' gideb qegħdin joħorġu fil-beraħ. Le ekku, però dejjem jisu jkun hemm gidba ġdida mbagħad. Għax dik il-problema li qatt ma taf x'inhu verità. Ekku. U x'mhux għax di anka meta kien hemm il-Cold War. Għalli li da l-istess kulħadd jivventa li jagħmel hekk u ħaffel l-ikbar ħofra fid-dinja u l-ħor tala fuq il-qamar. Again, intlajt fuq il-qamar, tħalġu dik il-ħofra. Diki. Jien nistambellaħħi, Melkim ngħidlek li fuq il-qamar hemm kastell. Mhux hekk. Tista' tmerini inti, tista' tmur malajr hemmhekk u tgħidli ħa niċċekkja għandek u x'attajt il-verità. Tistax. Mhux hekk. Mela immaġina jiena bniedem empower. U jiena ħanbellaħħa lin-nies tad-dinja ħanajdilkom isma'. John Offs il-qamar hemm UFO. 4 ijiem oħra kif ikonna teleskops biżejjed b'saħħithom illi diġà għandna. Żgur mhux hekk. Illi inti ġib ramla ġibha daqs blata li s'issa m'għandniex dik it-teknoloġija u forsi s'issa ma nafux biha. Ngħidlek fejn taraħ dal-UFO. Le, mhux hekk teknoloġija importanti ovvja li dejjem tavvanza, eżempju llum sempliċi mobile, il-qamar iġibu hekk ikollok mobile tajjeb. U insomma, ma jiġi jidher naqam il-fiċi, mhux bħal qabel mhux xejn. Volli dik issa gejn l-istela ġad narak titħaq, forsi għal xiex. Tasal, Tas-Samsung. Ejwa, volli li hemm daw il-lob kollu, volli li jiena I question everything. Jiena anka li jgħidu jien naf wasalna u morna ġo Mars u ġibnek u hekk, imbagħad l-oċean. Mela, kull ma nafu xejn. Minnu da. Mela ġoddinja għandek problema għax hemmhekk hemm il-pressure ta' ma jistgħux ninżlu ma l-lajbrek hemm fuq li mort ma nafx fejn. Ġo biċċa trej tal-foil. Hemmhekk orrajt, hemmhekk dik issa jiena mhux qed ngħid ovvjament saru progressi kbar. Kbar. Imma l-istess tistaqsi kollox għax di hija logħba mbagħad li tiġi lobbiża mentali minnu l-iktar b'saħħtu. Mela ismek dak irnexxielu jmur hemm. Erret noqgħod attent għax hekk dak marem sinjal ma jafx teknoloġija għandu. U daw ilhom il-passat jiġru u ħajibqgħu jiġru. Jiena dejjem nipprova nara l-provi u nara bajnejja biex nemmen. Dejjem, I'm open to everything. Ma nibla xejn dak li jbellaw li. Jiena I question everything. Jiġifieri orajt forsi n-nies jitqu ngħidulhom isma' jiena niddubi ta' kemm fin-1969 il-bniedem tela fuq il-qamar u ngħidha apertament ngħidha. Però għandi raġunijiet tiegħi għalfejn ngħid. Waħda minnhom naħseb li bniedem irid isaqsi kif jista' jkun daw telgħu fis-69 u issa reġgħu qalu li issa telgħu. Nasaw it-teknoloġija. Qalu nasaw it-teknoloġija u int għamilt achievement. Tista' tgħid storiku għall-bniedem, da. Tilfu t-telefon. U tgħid li armejt l-affarijiet li kelli biex nerġa' nitla'. Jew nkellax tqum il-flus fejqat kienu problema l-Amerika fejn jidħlu dal-affarijiet. Voldri issa gejn, jiena mhux neskludi li vera marru. Għazax ngħid. Jiena qatt ma tilli ma telgħux. Jiena dejjem ngħid il-ritratti u l-videos li jorewna huma fake. Dawk żgur. Waħda minnhom it-telefon, tista' timmaġina bil-linja tat-telefon. Dak mhux mobile. Naf. Wire. Wire minn fejn niżiltu, mill-qamar niżilt wire. Naf xetta. Biex joqgħdu jitkellmu minn hemm fuq.
Le, hija possibbli, il-mistoqsija tiegħi hija kemm id-delay, għax illum anke ċempel l-Awstralja dak iż-żmien kien hemm delay. U żgur. Dak ċempel ġol qamar. ċempel jaqbek xi ħadd ieħor. Hello, qabes li qallu hello minna l-oħra. Dika Le, fimni. naraħħa naqra farfeċ. Ikun hemm da affarijiet ta' propagandu, bħalma jsiru llum ta' affarijiet oħra fuq li ma ngħidu xejn. Dak iż-żmien dik kienet tip ta' biex jisek timpressjona u tbeżza l-għadu tiegħek. Llum affarijiet oħra, llum qegħdin ngħixu gwerer differenti. Eżatt. Llum min għandu l-aqwa dron kważi xi. Ejjek ġejna. Volderi dak li konna naraw fil-video games. Illum il-gwerer tfal qegħdin jiġġilduhom ta' Minnu l-aħjar. Minnu dik Volderi eċepeti fil-verità, ma Volderi saftetilu konna forsi minn għandu jinnaf l-aqwa bomba l-iktar li tkisser u dik. Għallhom jaqbadlek biċċa aeroplan żgħir. Mela. Drone. U bieħed jaħdmu għat jġildu l-gwerer. S-sola jtom badak xie darba xaħat jispara nukleari. U mux jidron sitiru, ma. Dik xaħġa oħra li qatt ma nista' nifhimha. Kif għandna daqs daw missili fid-dinja nukleari. Meta daw tnejn tlieta minnhom taqret id-dinja kollha. X'nambuhom ma nafx kemm eluf għax kull pajjiż ma nafx kemm għandhom il-Kanada, l-Amerika, Russja, ċ-Ċajna. Kulħadd għandu nukleari jew ngħidulhom il-superpotenzi l-kbar. Imma x'tambihom? X'tambihom dawn nukleari kollha meta tnej teqret id-dinja. Fimt? Hawn min jgħidlek flexing, jiġifieri iktar ma jkolli qed nurik li jiena b'saħħti, jiena mhux jekk jista' jkun ukoll parti minnhom. Dik li jgħidu ma da qegħdin nitkellmu fuq arma nukleari tiswa biljuni. Mhux jekk. Biljuni, da anke aeroplan ta' gwerra. Mala, dak għandhom tal-aħħar xi biljuni wieħed. Għalhekk kull bitu il-bitu għandekun. Dak xi biljuni. Bitu xi biljuni da. Jaħseb wara missila nukleari min jaf kemm tiswa. U daw ma nafx kemm għandhom mijiet. L-Amerikani mijiet, ir-Russi, mijiet iċ-Ċiniżi. Ġifieri x'tambihom daw l-armi kollha. U kif il-bniedem joħloq armi tal-massa ta' dik il-kwalità, meta da jaf li da. X'kien irid? Għal-qerda tiegħu. Miġnun jafas mhux daqshekk easy ta' mor tafas bol. Le, mhux dik, ma jistanka l-ħares qatt jenna ikollok malfunction. Jew event naturali. Ngħidu jenna f'ġara terremot imma terremot minn dawk. Ma naħsibx li tieħu, għax darba kont rajt fuq għadik. Imma still għandek ir-riskju. Still għandek ir-riskju mela. Palma kien ġara ta' Ċernobil u dak ma dik Akku. Accident wara x'għamel x'erba' għamel. Mela, u għadhom batu minna sal-lum dik. Għadhom batu iwa, però again, mbagħad għandek jien niftakar meta ġara dak l-accident kont għad daqsxejn tifel. U niftakar l-esperti ta' dak iż-żmien għax jiena espert beżżani għax normalment kollox bil-kontra jkun. Qalu hawnhekk għandna mijiet ta' snin moħħa jikber xejn. Jekk tmur illum, forest hemm. Natura will take over, nista' mhux jagħmel x'jagħmel il-bniedem u dak naħseb l-iżbal kbir li qed jagħmel il-bniedem u l-individwu in ġenerali li jaħseb li post in-natura jew Alla kif isejħulu n-nies. Qatt ma jirnexxielna, x'fil-verità. Int anka sejn wieħed ukoll tagħlem ma nħux pjaċir noqgħod nara l-blokok tal-flettijiet tilajn. Ħalli post 5 snin, teħux ħsiebu xejn. Jieħu over jibda tila l-ħaxix minn ġol ħajt jibda tila. Ma mmorrux il-bot Melkim, fi żmien il-Covid. Mela. Meta kulħadd kien ġewwa. Tiftakarx kien ġara anke Venezja. Mela. Klerja issa-ma reġiġit blu kif kienet meta konna żgħar. Volderi it took only a few months biex id-dinja reġaġġiet kif kienet. Aħseb wara jgħaddu eluf ta' snin. Mhux għalhekk. Straċċa tal-bniedem ma jifdal. Le, ekku. U għajna u fuq dal-affarijiet ħafna biża' kif konna nitkellmu naqxej qabel il-programm u hekk jiena nipprova kemm jista' jkun noħseb in-natura Volderina jekk nista' nixrob minn fl-ixkun taħġiex flok tal-plastik. Ovvja l-plastik mhux tajjeb. Imma laqqas irrid nagħmel eżempju kif qed jiġri issa. Qalu għax hemm dil-heat wave, Franza u da. One fil-1979 kien hemm l-Ingilterra heat wave qar milli hemm issa. Però dak iż-żmien in-nies għax ma kinux brainwashed bħal huma llum, għax aħna llum għalina esperti in-nies. U fil-verità aktar ġew brainwashed qar milli kienu qabel. X'għamlu daw? Min jom? Qalu aħna saw ix-xemx ingawdu x-xemx, meta jkollna l-kasħa nagħmlu l-kasħa.
Dik, il-mindset tan-nies għandha tkun. Mela. Mela jekk ikun hemm ix-xemx, Madonna, ħalinħaraq u di, tagħmel ix-xita, jew ix-xita ma noħorġux ta'. U n-nies mhux jindunaw li qed jispiċċaw ħabsin daw Mela. tagħhom infushom. Għandek in-natura ta' tek kollox. Ix-xemx sabiħa, ix-xita sabiħa. ċelel tad-deb din. Kollox, in-natura kollha sabiħa. Mela. Imma il-biża ħabba li daħlu l-biża, ovvjament daħlu l-biża ħabba l-business. Ja, kulħadd dik. kontrollu. Għax da biex għandek nies illum joħroġ mill-bib ta' barra da, jindilek sunblock minn fuq s'isfel. Mġek. Meta daw hemm studji Issa ħarġet. jistgħu morru jfittxu n-nies fodri jindem ngħidhom temmnux lili. Fittxu anke fuq ir-Reuters kienet jekk hemm kien hemm 20 prodott tas-sunblocks. 18 minnhom Mela, kollha kanser. bil-kimiċi tal-kanser ġo fihom. Mela. U tmur tidlek fuq hekk u toħob pjaċir tgħidhom ma xi xemx ta' toqtonni. Illum qiegħda fuq in-news. Mela x-xemx darba qatlet il xi ħadd. Ix-xemx alla res m'hemmx ix-xemx għax la għandna pjanti la għandna siġar ma għandna xejn kieku. Xej, ekku, vera. Vodi dik hija r-realtà, imma daw bella u jilek. Imma- Kun hemm il-lobbying Melkem naħseb il-gbarat dejjem ridu jinstigaw il-biża. Żgur, Inti once li importanti bezzajt għalihom. in-nies, Mela, la tbeżza n-nies tikkontrolla kollox hu. Kollox, jien naħseb li anki ir-reliġjon. Mela, Per eżempju, di xi ħaġa li dejjem ngħidha naħseb l-ikbar ħabib tal-Knisja taf minnu? Satana. mhux hekk, ara. Min ajru, m'għandniex bżonnhom. Le, ekku. Vatikan nistgħu nħottuh. Le, ekku, sewwa tgħidu. U diet tal-biża tal-bniedem. Ftedejlu insomma kanna l-pandemija, ħalla ma nsemmux li semma mhux jibblokjawlek. Għax il-medja. Sammuhom. Le, ma l-mejl, le, għal-da. Il-YouTube u hekk kif jaħdem. In-nies, tant kemm mill-ewwel Voldri, jien ngħid li kien dak parti minnu esperiment biex jikkontrollaw il-massa. Mija, kien l-ewwel Enti li passo. jiġi jgħidlek. Mela, ma kienx hemm profiċjari da, se jien nifhem tali meta jkun hemm xi ħaġa ġdida, trid tkun cautious, fis-sens nifhem ma xi ħaġa normali. Imma li kellna x'forsi n-nies jinsew. Minn għalija 3 xhur damu, l-anzjani, kull min għandu xi condition ta' dik, għalulhom uqogħdu d-dar u toħorġux. U ma ħareġ kważi ħadd mingħajr ma jsaqsu u xej għadulek id-dar, Voldri daw għamlu 3 xhur ma rawx daqsxejn xemx u mbagħad wara kulħadd bil-mental health issues għax inti biex tkun mentally healthy għandek bżonn id-dawl tax-xemx. U di, u kulħadd kuntent u jċabċab u jisfen fil-gallerija. Fimt? Voldri Kienu tad-daħ dawla. ta' kienu da' meta tarhom dik u tmur tom bil-maskla. No, mema. Voldri maskla, tilbes maskla, riħa ta' petrol, ġejja miċ-Ċina. Mela. U koll l-istess inti tuħu nifs, tarmi, dak li tarmi kollu ħażin. U għed terġa tibilaw minn ġol maskla. U tifraħ. Pero taħseb li kieku kellha jiġri xi ħaġa bħal ma ġara fit-2010, 2020 aħna, aħna 20 mhux 19. Taħseb li kieku jkollu jerġa' jiġri dil-biċċi xogħol tal-Covid fid-dinja, in-nies darba jobdu. Ara, jien naħseb iż-żmien il-Covid kellna 5 to 10% jisom ma bdewx. L-ewwel wieħed. Forsi jkollok ta' jekk ikun hawn xi ħaġa forsi jitilgħu 15-20, il-maġġoranza jinġarru jerġgħu. Jgħidu jinsew, in-nies jinsew. Ma naħsibx ta' jien, naħseb li Ekkun ħanejdlek imma jkun hemm ta' li mbagħad wara x'wara mbagħad kulħadd bravu. Kalkom raġun ta' ma li appena jgħidulhom xi ħaġa oħra mbagħad daw il-ħuja u dik, jarġaw l-istess. Saftet ilu Melkim kif issem il-kelma Covid, daqshekk isek, dajbal, f'nofs il-Vatikan waqt l-omerija tal-Papa. Qabel hekk kienet, jien niftakara kif issem il-kelma Covid u ma isek. Eżek bħallu ma tissemmi l-Izrael, per eżempju. Mhux hekk ma tistax issemmi. L-lum Izrael ma tistax semmi daqqa waħda. Issa 4 ijiem oħra tinbidel folja u mhux hekk. dinja hekk. Ejwa dinja hekk. Inti dejjem għamel biża ġdida. Eżatt, biża ġdida. Tibqa' dej. Jien niftakar pereżempju fi żmien kellna l-ISIS, kulħadd jibża mill-ISIS, għadek tisma' bihom xejn. Mhux kollox pjanat kien. Kollox. Għax da ma mitux kollha, żgur. Eżatt. Min kien dik, jew again it was all propaganda. Propaganda. Voldri. U kultant nemmen illi l-istess id illi qed fejqek. Hija l-istess lejt illi qed Mhux ovvja bħal dik, u da ifhimni. Jgħidu l-mediċina għandu avvanzi kbar. Kbar, Voldri fejn iridu, hemm again.
Ente kif bniedem ma tfej, jien fodri jistallum jispjegali xi ħadd 2026 kif eżempju affarijiet bażiċi, pressjoni, zokkor u hekk da ma sabux kura. Tittib l-4 pinnoli kull jum. Hemm kura. Ejwa, żgur, imma Hemm kura naturali. Emmenti l-importanti għal min qed ifejqek li tibqa' tieħu dawk l-4 pinnoli sakemm tmut. Mhux hekk. Ma lajtik waħda jew dik injection waħda u tfieq. Mhux hekk. Fodri f'dak l-estremità u sa kif attenti. Hemm rimedji naturali. Naturali. Kif dik u jaħdmu. Ma blajċ pinnola waħda Melkim. Jiena bdejt it-tabib għalli rridek tagħmel dieta. Għalli rridek għasqalli xirrid niekol, għalli mur kellem xi ħadd ieħor. Biex ma jħux responsabilta u. tipo għax it's unconventional ħanajdu lajek. Jena mort kellimt ma xi ħadd ieħor, ta' xi ħadd ieħor qalli tittiekol 1, 2, 3, 4 daw l-4 affarijiet. U bdejtu, sena u 3 xhur wara. Pressjoni tajba, kolesterol tajjeb, fuq tajjeb, thyroid tajba, sleep apnea m'għandix, ħruq ta' stonku m'għadniex għandi. Għalek, vodri. 20 kilo. Fiqt waħda. Fimt, ġiri, maħġ pinnola waħda. Żgur. Ma enti dawk il-businesses il-kbar. Mhux hekk. Pinnoli tal-vitamini. Ħadd jagħmel l-istess bħali. Kaw jagħmel għad l-istess bħalek daw ħajfallu. Nakku. Huma l-istess tant kemm hawn flus u marketing u daw folderi tant kemm huma b'saħħithom daw jidħlu fil-gvernijiet. Mhux qed ngħid għall-gvern Malti ġaħna tikka. Aħna kalkulati. Folderi. Imma tara s-saħħa daw li għandhom ġol Amerika u ġoliju in ġenerali folderi dalik u again biex naqbad fuq il-korruzzjoni da tender tal-vaccines. Ħbew da. Bil-kummissarju tal-jub kollox u tgħid li kienet tibgħat l-SMS, is-CEO, immaġina mela xi Malti diġu. Żgur. Kieku mhux ħaġruħu riżenju. U l-Malti ma ndaħlux. Il-Malti ma ndaħlux, il-Malti follower ma ndaħlux f'dik Le, m'hemmx dik. ma ndaħlux f'dik il-framework ta' ħanajt conspiracies internazzjonali għalkemm xorta. Le, mhux hekk. Aħna u follow. Aħna u follow. Għamel hekk u għamlu hekk. Anzi dal-aħħar jien ma nifhimx politika u hekk, imma dal-aħħar istjarajt naqra ma nafx tgħidilhom MPs tgħidilhom. MPs tal-Ewropa. Bil-bajt Maltin ġifieri u joħduha kontra ċertu affarijiet. U nieħu pjaċir nisma'hom dal-affarijiet. Jieħdu pjaċir u jagħmelhom min għax ngħid aħna miċ-ċokontana dil-biċċa gżejra daqs naqra u għalli għandna vuċi wkoll. Le, ekku. Għandna vuċi u fil-verità ġieli nużawha b'mod tajjeb fejn ħafna pajjiżi kbar jibżgħu. Jitwerru daw jitkellmu aħna dajbjew ħażin. Ejsek tagħmel dik in-naqgħos għalmenu. Fimni aħna l-Malti fajteru. Le u l-Maltin fil-feta għaw ammont ta' Maltin bravissimi. Eżgur li għaw. Fodek tuħu proportion għannis li aħna għannis li kienu successful f'ħajjithom u kbir. Mela. Biex ma jgħilex naħseb l-iktar u għed kważi ta' d-dinja. Malti brav. Foldri da' meta tara għandek eluf ta' nies jifru barra jokkupaw karigi ġo sptarijiet, CEOs, ġo kumpaniji kbar. Meta tara minn 500,000 ħarġu dal-nies kollha. Mela x'inhi? Titbella fil-verità. Malti bravu. Ħanajlek Melkim, jiena meta kont żgħir kon nismagħhom jgħidu. Kieku Malta fiha daqs qallija tikmanda d-dinja. Ekku naħseb vera. Ħalli ngħidu forsi ma tikmandax id-dinja mhix bħala Amerika. Imma kieku konna daqs qallija aħna riżorsi tagħna vera żgħar. Mhux hekk. Għax il-bqija l-Malti fucking kapaċi. Le ekku. Murit las qallija. Sqallija hemm ċertu postijiet, sa daw sqallin taf x'wa fil-passat mal-Malti li xorta mhijiex sewwa għax għal wieħed ma jħelx kulħadd. Imma hemm ċertu postijiet ġo sqallija jgħidlek l-asfur tal-bejt jgħidulu brigante Maltese. L-asfur tal-bejt sperow jgħidulu brigante Maltese u meta saqsejthom għalfej. Kienu qalu li għax jiġi jisraq u jitlaq. Darba jinta. Mux. Kont għadni zaħir, għalla li nat najdu xallin il-Malti. Intom marru fejn, s-sarħejlu li. U li mux jekku. Marriċ nġeneralizza. U hemm smajta u kollu reċenti għajlek il-Malti tiruba l-latte dal-kafe, ġveri jisraqlek il-ħalib minn ġol kafe u ma tindonax. Għax il-Malti għalihom, il-Malti bravu. Le, u fil-verità, Vera bravu. Għanejlek u ekku, għax inti l-istess, fodri, issa, ovvjament, unbataw minn unjurant pesti li jipattu għal-jom, dik imma f'kull soċjetà ħassiba. Imma meta tar inti daw il-ftit 500,000 ruħ Malti li għaw. Għandek eżempju semmej sqalli inti, mur għara kemm hawn Maltin illum bil-proprjetà ġo sqallija. Mela. Essajd li jiena pajjiż ieħor, kemm hemm nies li dej affordaw li jkollhom il-proprjetajiet barra l-pajjiż tagħhom
Dak iridu darba fix-xahar jitilgħu, għandek numru ta' Maltin illum laqqas jaħdmu għax kienu wajs biżżejjed. Xtraw il-proprjetà u bil-kirjiet jgħixu boats l-istess, proportion ta' 500,000 li aħna naħseb l-iktar fid-dinja li hawn. Voldri għandek il-Maltin li huma vera intelligenti, imbagħad għandek l-oħrajn, imma li noqogħdu narmu kollox ta' Malta. Le. Mhux dik għandna fejn irranġaw dik dejjem Voldiri 100%. Kollhom kienu, ma hu imkien. Ma għadix toqgħod kasbar kollox dak li huma. Le, żgur li qatt ma nagħmelha. U fid-dinja kif mixja bħalissa, dik hija r-realtà x'jien l-istess joqgħodu x'jgħiduli għax hekk toqgħod tgħid favur, mhix favur, imma huma fatti. Meta tara d-dinja llum il-problemi li hemm ġo pajjiżi kbar ta' bħal Ġermanja, Franza, Spanja, tgħid għawed inlussu. Mela. Fod il-problema tagħna hija vera li għata sija d-dawl, jew li ddum daqsxejn fit-traffiku, imma ħadd ikkumpara dik il-problem inti ma' problem eżempju li m'għandek xogħol. Għanajlek inqatalek id-dawl, speċjalment f'disħana tal-lum, mingħajr air condition, nkisser kullum kien. Jien qed rasi. Ejwa, ma il-bieraħ rajt xeba posts dak jgħidek u nibda nissimpatizza magħhom. Ejwa, mhux nibda ngħid kieku qiegħed floku jiena bħalu qed ngħid. Mela, jien ifhimni meta qatal id-dawl l-istess, ma mhux ħallu għad ngħid tara xi pjaċir qatal id-dawl. La kewġu friċ nidħol jien. Imma mbagħad tkun naħseb raġel biżżejjed li tgħid isma' il-main problems ta' Malta li qatal naqra d-dawl u traffiku. U mhux kollhom kien. U mhux kollhom kien u wara ftit b'xi mod jew ieħor jerġa' jiġi. Mhux hekk. Imma meta tara dak il-problem imbagħad ma' problem li hemm pajjiżi fl-oħrajn daw li qegħdin next door tista' tgħid ma' gwerra. Il-gvern qed parti kbira mill-budget tagħhom qed jonfoqhom fl-armamenti. Kontijiet tad-dawl 3 darbi iktar minn taħseb il-dinja il-pajjiżi mhux qed insemmi Malta ta' ġifieri. Taħseb illi għalkemm narawhom jiġġieldu gwerer u dak, imma fil-verità tkun kollox pjanata għax il-gwerra hija flus. U fl-aħħar mill-aħħar l-ebda president ma jibgħat il-libnu għall-gwerra. 100% jiena naħseb di kontetta fil-bidu tal-gwerra tal-Ukrajna. U dur kulħadd taf inti l-ewwel xahar qisu kważi Zelensky għamluh il-Padre Pio tad-dinja u l-ieħor Satanan persona u jinkol wieħed mill-ftit li qed l-affarijiet qegħdin totalment kontra. Jien l-istess. U qed ukoll li ma naħu xejn bi kbir li l-Amerika u r-Russja miftemin ma' xulxin biex ikissru l-Ewropa. Fil-verità hekk ġara. Issa naf minnu għax bħal reliġjon għaw minnu brainwash fil-politika. Ekku. Dawa xifimni għanna persuna f'karigaw għal jaf liju. Dawa li jom liju. Kollox tajjeb li jisir. Għal-basta dik. Issa fil-verità li u l-istess nerġa' ngħidilhom jien in-nies. Fitxu il-power li kellha liju 20 sena ilu fis-sena 2000 għallum. Dak iż-żmien kellha l-Ewropa l-GDP li kien jiġi prodott fid-dinja 25%. Minn għalija 10 pajjiżi kienu. Ma l-10 pajjiżi qed tipproduċi kwart tal-ġid tad-dinja. Illum qegħdin 27 membru u inżilna għal 16%. Inti titmur l-università biex tgħid li mort il-baħar. Mhux hekk. Issa dawn hemmen jien li bdil gwerra lill-Ewropa ta' daqqa mortali għax minn bata. Ir-Russja għamlet fil-bidu tant kemm huwa l-żejt u l-gass għamlu biljuni daw kbar ta' flus ekstra. L-Amerika, mbagħad sabet skuża ħadu tal-Venezuela dal-affarijiet u hekk. U l-Ewropa tħallas kontijiet. Mola d-dinja, kumpaniji jgħalqu kbar. Ġejna irrelevanti għax da jkun hemm l-istess taħdid, laqqas jistidnuhom għadhom daw il-Ġermanja u dal-pajjiżi. Jiena kien mhux bħali jien realistiku. Ma nipretendix ħajistidu il-G7 ħad istiden il-Malta. Hemm inti li ikollok daw il-abalbu bejnietom u l-Amerika qastik kalkulhom. U la Russja, la ċina, ħadd u tibqa' tgħid li l-affarijiet sejrin tajbin. It was planned. Ovvjament, mbagħad dejjem ħajkollok antoppi hekk imma kif qed inti. L-affarijiet. Mela minn qed joqabbel qiegħda daqsxejn u kif qed inti ma jkollokx moħħok blokkjat li isma' jew aħmar biss jew blu biss. Ħata Roma x'huma tant kemm hu movji l-affarijiet li faċli tarhom hekk trid. Ħata jien mhux għax jien ġenju, rajta? Għax dik. Għan meta nara xi ħaġa jien. Il-kwestjoni mhux kemm inti bravu, il-kwestjoni kemm inti alert, kemm inti aware. Eżgod bħadd ta' ċensura. Jien malli rajt in-news mir-Russja ċensurati kollha ġol Ewropa. L-ewwel qed ma daw għandhom raġun. Daqshekk inti la taħbili Alla jbirak għandek daw iċ-channels kollha ġol Ewropi, u Madonna.
wieħed tar-Russja ma trix li nara. Mela. Nara mija kollha bil-propaganda tiegħek korrajt, wieħed dik li. Mela. U da ġara wkoll f'dal-film li ħareġ issa reċenti Citizen Għadni kemm Vigilante. Mirko issa. Da ċensuraw. ċensuraw. Il-bravi tal-Ġermanja raw 20 miljon ruħ għax tafaw Elon Musk fuq X. Żgur tafaw Elon Musk u ġennen kull mem. Żgur għax 50 miljon rawh. Eżgur għax inti dal-film mhux film foldi li ħatar eżempju nafisa kattara l-Gladiator, xenarju sabiħu hekk, u għal-iskop il-messaġġ. Għalhekk rridu jiċċensuraw daw. Ekku. Inti ma Iktar ma tiċċensurali, iktar ar. Forbidden trade is sweet. Li għadna fil- U la trid taħbieħ, sinjalli da xi ħaġa vera fiha. Daqshekk. Għazekki. Sempliċi. Ara, fil-fatt kont ħansaqsik. Ekk inti xed tiffollow jaf x'inhu jiġri bħalissa fil-Kungress Amerikan viżavi mal-kas tal-UFO. Ma nafx. Mhux daqshekk dik imma ftit affarijiet żgħar L-istess, mela inna 80 sena ngħidu li daw ma jeżistux intom kollha mġienen. Imma mbabdejna niskopru li hemm ħafna secret organizations, kumpaniji privati li jista' jkun qegħdin imdaħlin f'dan is-segret. Jekk inti ma tridniex nara ċertu files u inti qed tikklassifikhom ċertu files. Mhux sinjal li qed tajli li awtomatikament. Li xi ħaġem. Illi xi ħaġem. Mhux hekk. Tista' tkun mhux li tixtieq inti imma xi ħaġem. Sawa, dan maġina inti għandek kexxun id-dar. U żomm il-blue films fih. Sawa? U inti ħassakru dak kexxun biex ma taraħx ommok, ma taraħx. Mhux hemm għandek xi ħaġa ħażina. Inti mhux ħassakkar kexxun għal xejn vojt. Le, mhux qiegħda tfal konna kull darba li ommok tgħidlek isma' xi għandek hemmhekk tgħidilha xejn. Sinjali għandek xi ħaġa mhux suppost. Xi sigaretti jew ovvju. Normali. Jekk ikollok l-affarijiet li suppost tgħidilha ħara xew. Eżatt. Għażek, fodri diki. Rrid tinsaqsik, qatt esperjenzajt xi UFO. Le, ta. Le qatt. UFO le, ma dikx, I mean. Ġieli nara mill-bodek xi ħaġa. O le, mhux dawk li fimt li tara rajt xi ħaġa mill-viċin. Li tara satellita miexja u Alright. Again, għax umma għandek il-knowledge ma' żmien jista' jkun fil-antik. Dak li jkun hija xi ħaġa jitlara hemm UFO ma tkun satellita, fimt voli. Ftit ilu minn għalija kien hemm Elon Musk għaddejjin. U kulħadd xawa. Ġennew. Min jaf x'għamlulek. Imma importanti li kif qed inti żomm moħħok miftuħ. Ċekkjaj. Sabiħa Melkim ħanajlek fejn inħaraq. Ħajlek fejn inħaraq. U ħanajda ġifieri llum l-għandi l-opportunità ħanajda. Jiena mmexxi il-paġna kuntat UFO Malta. U ovvjament jibatuli ħafna nies ikunu misidentifications ġilli naraw affarijiet li jkunu interessanti. Starlink, jibatulek l-Starlink. U nimda ngħidulhom dik hija Starlink, min ngħidlek xejn ħażin daqshekk. Inti temmen jew ma temminx. Alla, x'għandu x'jaqsam? Mhux temmen Ma jekk hija Starlink, ħanajlek il-lostja rajt UFO. Le. Dik hija Starlink. Jien jekk torini ritratt ta' Ziemel, minix ħanajlek unicorn. Mhux hekk. Ħanajt, jekk tixtiequ li jkun unicorn. Problema tiegħek. Mhux tiegħi għax dak huwa Ziemel. Imma ħafna nies. Ma qtali kurzita, inti ma temmem xejn, inti kollok ritratt li norjulek, imma inti dejjem Starlink. Ma għallek huwa Starlink. Le, inti tipprova dejjem telimina li l-affarijiet li huma normali biex tara. Xi ħaġa vera paranormali. Inkella ħejġu kulħadd. Mhix television da. Dil-istess ħaġa Melkim bħalma ġieli jibatulna pereżempju bħalma jibatu li l-Mirko Onkel Zajan. Rajna whatever, għandi ritratt, deret xi ħaġa ġo ritratt. Tiftħu dar ritratt tibda tgħid x'qed jara. Tixtara hemm fil-bieb fi ħġieġ. Minix inti dlik qed nara, mtix taraħ wiċċ parajnej mnieħer. Alla jiena tidlik qed nara, paredolja. Ġieli smajt bija l-kelma paredolja hija tfisser. L-inti il-moħħ tal-bniedem peress li aħna ewwajrijati biex naraw familiar faces. Inti automatikament meta tara xi ħaġa bħal meta naraw sħaba. U inti tajli jara fenek ara Ziemel. Għaliex għax inti moħħok huwa erjad biex to fill in the blanks. Le, mhux jekk fil-vera jekk forma il-cloud forma
Ta' ziemen, ma jfissirx hemm ziemen. Li huwa ziemen. Law imma ġiet il-forma ta' ziemen. Eżatt, bħal meta pereżempju rajna fuq l-internet, waħda rat il-wiċċ ta' Kristu ġo toast. Ara l-wiċċ ta' Kristu kux ħajdillek ġo toast. Mhix skont kif ħarqet. Fimt? Ġieli jkun hemm affarijiet tajt il-ostja, eżatt. Ejwa xil-kombinazzjoni mbagħad Imma mbagħad wara kollox di oħra. Jaraw stampaj della letrit. Patripiju, għax biddaqna patripiju, għax biddaqna Kristu. Ktara li allora jien Kristu, patripiju. Le, mhux hekk. U inti hawn ċertu affarijiet. Xaħat jaf kif il-wiċċ Kristu pereżempju. Le. Ġieli fim il-ħajja. Isu kollox miktub ikun. Li bħal li kien eżempju jinnaf. Di traġedja li kien hawn ta' kemmuna issa. Dan ngħidlek li kieku kellna nippruvaw 100,000 darba biex tgħaddi minn taħdik u taqqażat il-ġebla fuq hekk u tniżlek u tibqa' fil-qiegħ. Laqas hekk tipprova naħseb 1,000,000 darba. Folder ċertu affarijiet jisom qegħdin hemm jinnaf. Jiena ma nemminx bid-destin. Ma nemminx bid-destin. Però nemmen illi hemm ċertu occurrences fid-dinja li jridu jiġru. Ma nafx hekk hux ħadd ifhimni għax dan huwa naqra ta' paradoss. Nemmen illi pereżempju każ bħal dak tajli huwa miskin dak it-turist Ċiniż. Żgur mala miskin. 28 miskin għandu. Iwa kellha ta' qalblata fuq għaddew tant nies minn taħta dik il-blata. Mhux hekk. Fimt, biss rajt fil-maċċ ħadd għaddej bil-ġetski minn taħta. Mala, żgur. U għandikun kien hemm xi nies fuqha wkoll. Ejwa ftet qabel ukoll. Għandikun waqgħu. Minix ċert, għandikun waqgħu mal-blata, minix ċert l-ismajt ovvjament ma nafx. Ma kellha taqa' fuq, għax iċ-chances kif attinti. Żgur. Da minn 24 sija. U mid-dinja kollha kellu jkun hawn. Immaġinaħħa Melkim dil-ħaġa. Minn 24 sija dik il-blata kienet qegħdin f'24 sija. Żgur. F'sekonda. Jiġifieri di f'24 sija kieku kellek taqqat il-ħin kollu li għadda dik l-split second għax di split second. Mhux hekk huwa. Minn taħta qabli tagħmel 10 minuti f'24 sija. Jiġifieri f'dawk l-10 minuti qed ngħidlek sekonda ta' dak, sekonda tal-ieħor, split second tal-ieħor. Jo kellha taqa' fuq bniedem. Kellha tiġri huwa. Mhux qed ngħid destin. Le, mhux fehmtek ejwa x'qed tgħid, le. Orrajt tajt li ħatajt mhux destin, it's fate, orrajt. Ma what's fate, what's destiny? X'differenza hemm? Tnej kelma u tnej jfissru xi ħaġa differenti fil-verità. Ġifieri ma tħaltlix mill-bib, tħalt li mit-tieqa minn naħa l-oħra. Nemmen, pereżempju dik ta' ommok, li bdejt tajli ta' ommok inti. Għax l-ewwel kont ħanajdilek. Jien kun nhar taħat noħroġ bil-mutur. Sewwa. Xi ġiex teħdu tilu. Tajlix, issaqsinix ma nafx naqbad ngħidlek, qomt fil-għodu għadd. Le, sa jiena nkun fucking looking forward. Le tmu. Mill-ħadd ta' qabel nkun looking forward tal-ħadd wara noħroġ bil-mutur. Għadd no. Kara bdejt sejjer, no, nħares li l-mera u bdejt ngħid, no, l-om mhux ħammur. Ratna l-mara fuq il-mejta ta' kċina, tnu l-kafe. Ratom s-sitta ta' fil-ħodu, s-soltu nkun il-garax, diġarreċt il-motor. Għattala l-om miex ħirex, għala, ma nafx. Għattala ma nafx. Dikinar, weġġa ħabib tijaj. Dikinar, weġġa ħabib tijaj. Stajt font flok. Veġġimatejlu. Min jaf? Jaf, ma stax tgħid. Min jaf? Għam fodri jentu kol kellek jisa dik l-intuition li ħajġri xi ħaġa ħażina. Ejja. X'ħassejħela dik? Intuition. Però ma nafx inti spjegazzjoni. Ma naf, però inti fl-aħħar mill-aħħar il-bniedem qed jena xxielu jagħmelha. Tagħmel tinti, għamluha nies oħrajn, għamluha ġenituri. Fodri xi ħaġa jista' jkun jien mentali l-bniedem fadallu ħafna xi evolvi u iktar ma nużawx ħafna mill-intelligenza l għandna hekk. Issa dej jaf ikollok split of a second li jisa xi ħaġa li l-bniedem diġà għandu available di għaltlek ismaha, għaltlek għandek di, bdu żaħħa. Pereżempju kombinazzjonijiet. Ma nafx hekk qatt smajt l-istorja. Insejt fl-ma pajis, minix ċerta kux l-Arġentina, minix ċerta kux il-Brazil, minix ċert. Da kien hemm ġuvni, ma nafx kemm kellu żmien xi 18 jew 20 xi ħaġek. U da qabad il-moped u l-scooter. U mar dawra bda l-scooter. Daw affarijiet ma jitwemnux. Mar dawra bda l-scooter.
jiġi ġo crossroads u toħroġ taksi. Tajru u toqtlu. Hoħ kien għadu żgħir. Meta kiber hoħ qabad l-istess scooter għax kienu rranġawh biex rekordju ta' hoħ. Jaqbad l-istess scooter. Jgħaddi mill-istess triq Melkim. U jaġa l-isti. Fl-istess post fejn mitħuħ, għasħat minni l-ħanajlek, u da dokumentata. Fl-istess triq, fl-istess crossroads illi mitħuħ, it-tajru taksi. Tkun l-istess taksi. Ikun l-istess fucking driver. U ma jitwemnux, ikollu l-istess fucking passiġġier. Di għala sajani, sa? Għala sajandi. Le, jista. Di, għala sajandi. Ma tistax. Għax jiena meta qrajta di, u di dokumentata. U kol bdejt najda waħda minn dawk ta' sajan. Għaddej, jek najda. Ta' ħajsa ta' fantozzi, ta' jidejt istja. Di fittixa. Iġveri, mitħuħ ma nafx kamil sena qabel. Bl-istess scooter. Imtajjer mill-istess taksi. Misjuqa mill-istess taxi driver. Bl-istess fucking passiġġier. Efimni affarijiet li jistaw jiġru, u mbagħad imma, again, kif konna nitkellmu daqsxejn fil-bidu. Issa jien nifhem meta familja tgħaddi traġedja bħal di, li mitlek ħuk jew whatever b'xi dik. Ħan ikkundanna l-ħadd li jħossu ħażin jew hekk parti mill-proċess naturali u jalla ma jaddaħat minnu. Imma il-fatt li rranġa dak l-scooter u mar jagħmel l-istess dawra. Mhux you're asking a bit for trouble. Somma da, le, għax ma tibdew sejrin. Le, imma ħanejdlek, naħseb il-problema kbira la għandna inkluż jien tax jembni dan bħala ħaddieħor. Li will let go ċertu affarijiet li jekk spiċċaw. Walla ħares ma nagħmlux hekk Merkel. Imma meta jisek tipprova tibqa' tittama li ħajġri xi ħaġa x'inti da l-persuna għana ma konniex ġo moħħu jista' jkun kellu tagħma li jekk ħajamel l-istess vjaġġ li għamel ħuħ forsi jidillu ħuħ u spiċċadi għallu liħor minn flok ħuħ. Voldrin il-bnieda ma nkunux nafu x'inhu dik. Jien anke nies naħseb bħalek ukoll bħal Mirko. Kemm tisma' nies kemm nixtieq noħlom jiena bommi bir-raġel bil-da u kważi ma jħosshom ħażin għax ma joħolmux. Il-problema x you didn't let go, se mhux qed ngħidlek insa. Jinnaf l-ommok il-missierek. Let go hija xi ħaġa importanti. Imma naħseb jiena dik ma nagħmlux enfasi fuqha biżejjed li aħna din hawnhekk għal ftit żmien. U kemm tista' tgħix 80 sena? Issa jekk jien naf tlift il-ġenituri ta' 40 jew 30 hawn minn telefon żgħar miskin. U jertiet tagħmel l-aħħar ftit li fadallek inti isek indannat u rrabjat man natura d-dien jew malla. Meta da huwa cycle naturali. Jella nista' nifhem il-min telef it-tfal għax dik mhix innaturali. Imma l-bqija naħseb tkun fil-paċi miegħek innifsek. Gawdi n-nies meta jkunu mhux tmur tibki mbagħad fil-funeral. Għax dik oħra nara jien xi ħadd ikun jinnaf. Diġi l-ġrat, nies ikunu ilhom ma jaraw il-ġenituri xi xahar xahrejn mbagħad imut jew jinnaf. U jiġri xi ħaġa u ħafna biki. Mirko, inti biex tuqqani għannejk, inti taħseb li nħana raħda. Mela, the tragic incident you are referring to did not happen in South America, but rather in British Overseas Territory of Bermuda. In July 1974, a 17-year-old named Neville Ebbin was riding his moped in Sandys Parish, Bermuda, when he was struck and killed by a taxi. Exactly 11 months later, in July 1975, his younger brother, niftakar li kien iżgħar minnu, Erskine Ebbin, also 17, ma kontx nafa, illi kien l-istess età, was riding the exact same moped on the same road when he was also struck and killed by a taxi. Police confirmed that the taxi driver Willard Menders, the passenger riding in the back, the location of the collision, and the moped were identical in both tragedies.
Ġuri vera di. Vera l-postu kien differenti, ma ġratu. U l-istess ta' dik ma konċ nafa, per eżempju. Da taf kemm hemm qalhom. Da per eżempju ma nafx hekk tafux l-istorja tal-penisilin. Minix ħanajt eżatt, ġifieri morru fiċċuha. Fleming, min inventa l-penisilin għalija? Fleming. U xek. Da bażikament kien hemm dar raġel għaddej bil-karozzin u sema xi ħadd jgħajjad. U sab tifel tfajjel qed jereq. U da salvaw. U da meta salvaw il dat tifel ħadu għand missieru u missieru qallu jien ħanibqa' fit-tixa di wkoll. Qallu jien ħanibqa' qallu gratt lejk qallu tal-li salvajt lit-tifel. Għaddew snin. Dan ir-raġel ikollu tifel. Ikun marit. U kienet għadha kemm ġiet inventata il-penisilin. Il-penisilin inventaħħa dak it-tifel li kienet jereq li salva it-tifel tiegħu. Le, fodri, jien naħseb fil-verità naħseb kollox huwa connected. Issa kif ħassib dik il-connection u dik il-question mark dejjem. U naħseb l-impossibbli li jħassib kollox xi darba, imma biżmien u jekk inżommu il-moħħ miftuħ għal affarijiet ġodda. Moħħ miftuħ. Jista' jkun li ssib dik għax dak kif ġieli no voldri inti jekk persuna kellha l-intuition, issa min jgħidlek fortune teller probabbli jew min juża l-kelma fortune li huma differenti daqsxejn. Imma ma nistax ngħidlu miġnun jien bniedem. Le, jew mhux dik jien eżempju ħabib tiegħi darba mar Thailand u daw taf ikun hemm il-faqar hemmhekk, speċjalment fil-passat kien hemm iktar. U da l-istess ħareġ naqab il-motor hekk, waqaf x'imkien u ġiet mara u qaltlu ħanaqralek il-futur. U da qalla le qalla ma rridx inkun naf xejn insomma, da min ikun irid ikun jaf u minn l-oppost ma jkun irid jaf xejn. Qalla li qalla hekk qalla mhux biex titnejku speċi bin-nies. Qaltlu jien mhux ħannejjek bik, qaltlu hekk tittinix flus. U qalla li qalla mhux interessatu hekk. Qaltlu ħanejlek xi ħaġa, qaltlu żgur ħadd minni inti. Għazlu, u dak iż-żmien insomma konna għadna bil-karti u l-account number ma kienx jew il-mobiles telefonus u dal-imbarazz. U dak kienet iżomm karta ġolbut bil-IBAN number jew l-account number. Għazlu ġolbut għandek karta b'dal-account number. Għallu għaltul għallu l-account number. Għalli taf kemm ġrejt bil-motor u tlaqt lem. Fuq diri, jien nafu daw l-affarijiet. Tista' jenna anka daw seħulhom fortune tellers u hekk. Imma ġieli jkun hemm każijiet. Issux kombinazzjoni, jew le. Imma jiġri eżempju jien naf każ ta' xi ħadd ukoll li u nafax volli nafu sew fimt li marret di persuna xi ħadd u għall-eżempju mur għand it-tabib u għejdlu għal dat test. Marret u kellha bżonn għal trad il-persuna. B'xi mod kienet dal-mart kollu daw kif ħadd kont taf di. Fimt meta jiġru daw l-affarijiet nibda nħok rasi. Għax daw speċi dik. Ġrat il-ġat L-istess darba eżempju jiena konti qed x'imkien insomma hemm persuna li tagħmel hekk nafa personali u għax li eżempju għax li sibt int impjegata oħra għal xogħol tiegħek. Għattela mhux infittex jien. Għaż li xejn ma la taqgħadli. La ġiet persuna u tatni notice, fimt? Fodri meta tibda speċi daw l-affarijiet. L-ar ma ta' kombinazzjoni. U l-ar il-bniedem ma ta' jiffessa xon bat jien nara nies li u tant kemm huma fissati li jgħodu daw l-affarijiet u ma jagħmlux pass f'ħajjithom jekk ma tgħidlekx il-fortune teller. U hemmhekk il-problemi kbar. U ġieli jkunu kuntenti eżempju f'relazzjoni u għax persuna tgħidhom isma' mhux dak ta' ħajkun dak ieħor. Jaqbdu jħassru. Meta tibda tmur darba f'ġimgħa, darbtej f'ġimgħa, taqra xorti, something is wrong with you. Fodri dalet tmur tagħmilha darba biex jien nafek Oh, le, to satisfy your curiosity. Ma fiha xi ħażin, imma tagħmilha forma ta' Isa Vanġelu. Ożgu. Huwa ħażin, huwa inti fl-aħħar mill-aħħar inti l-bniedem inti you're your own boss. Jien għandi
kelli xaħat fil-familja, nsejt ġifiri l-istorja eżatta ħan iprofa ngħidilek inna naċċel. Kienet ħat iżżewweġ ilu ta' da tinsemmilek ġifiri kont għad nitfall jien ġifiri dat nitkellmu jien għandi 48, forse kellit minn snin 40 sena ilu. Jekk istaqsini minn huma ta' n-nies ngħidlek m'għandix idea. Imma niftakar l-lum u l-missieri jgħidu l-istorja. U di kienet sifret kienu marru l-Ingilterra, kienet sifret u ġiġ teħbib tagħha l-Ingilterra. U daw kif tajt inti, iltaqgħu ma' ħanuta u xtajlu tal-fortune telling. U daw biex jitnejku, nidħlu. Daħlu tlieta li huma, waħda qratela, l-oħra qratela, u l-oħra qaltela mhux ħanaqra ħielek tiegħek. Qaltela mhux ħanaqra ħielek tiegħek. Baqgħet insisti, baqgħu sakemm keċċi tal-barra u ma qratilix. Li baqgħet inkwieta, l-għada qaltilhom illum, qaltilhom narġa' mmur, qaltilhom rrid inkun nafala. Marret qaltilha żgur tkun taf. Qaltilha qaltilha l-aros li għandek m'intix ħadd iżżewġu. Qaltilha ma nistax ngħidlek, qaltilha l-aros li għandek ċemplowla, jew ma nafx kif kienet, ma naħsibx li ċemplowla, jew ċempleti xi ħaġek. L-aros li kellha miet. Le, jina fimni, jen nemmen li kifetlek li għaw ċertu nies li jistajkom moħħom żviluppa daqsxejn iktar differenti minn tagħna. Jien nemmen naħseb li at the end kulħadd jista' jagħmel daw it-tip ta' affarijiet. Just we're not trained. Maħniex in tune. Maħniex in tune man-natura. Distractions u koll. Ma nistax hawnhekk niġi u nagħmel jien naf xi ħaġa ta' it-tip jekk nkun nista' nagħmelha. Imma taħseb il-dinja, il-dinja, s-soċjetà, l-gbarat jew għajdilhom li trid ma rridx ninstema' conspiracy theorist ta'. Imma jridu l-bniedem minn filgħodu sa flaxija jaħseb fuq ix-xogħol, fuq id-dejn, pagamenti. Whatever, bombardjati b'riklami, ħalli inti tikkonsma tixtri. Jo, għax apparti li. Ħalli inti you unplug yourself. Ejwa, inti. Minn natura. You unplug yourself minn natura fl-aħħar mill-aħħar daw. Tiplugja ruħek ġurnejt. Inti ma ta' tkun hekk, minn ħadd irribella qatt. Eżatt. Għax jiena ifhimni jiena inni daqsxejn ammur diskaxina minn fuq 20 sena. Naruni tafx kien jgħidilhom. Panem essir sens. Ejwa, għadha teżisti. Għadha teżisti. Voldri meta mbagħad jaraw in-nies ishom ħajibdew joqomsu. Nivvintawlhom xi ħaġa. Xi ħaġa oħra flok għall-argument il-futbol nagħmlu. False flag jgħidu. Voldri fejn għandek it-tennis għall-padel. Fimtu ma' xorta baqgħu happy in a way. Għalaw l-ħara l-bieraħ xtfajċajta fuq Facebook fuq il-padel. Ma fimt Voldri n-nies fil-verità l-maġġoranza they are happy to be controlled. Dik minn Voldri kemm tismani jisbravi li ma jgħidli ħadd xejn u hekk fil-verità ittihom sense of security kbir. U llum naħseb kif ġiet is-senti jiena nitkellem fuq jien nipprova nsib ħafna ħin noqgħod waħdi sakon mur fil-baħar. Dejjem hekk jien qed nifarfett il-lejja. Maqtuh minn kulħadd u hemmhekk iħossni imma inti taħseb il-maġġoranza tan-nies kieku kellek eżempju taqbad u titfaħħom tgħidlu qod 24 siegħa. Jiġġennu. Fuq kemmuna waħdek. Jiġġennu daw qas ikun jaf x'ħajamel dik. Issa jien bħalik probabbli bħalek. Jien. Tkun lena tiegħek toqgħod tara l-affarijiet tan-natura li huma bellezza. Jien camping, trekking, dawk noxa fuq. Anka, moħħok. Dawra bil-motor nilbes dik il-helmet hemmhekk nit fid-dinja. Issa il-maġġoranza tan-nies ittihom rashom il-mument li għal ftit ħin qisu ġġalu joħroġ mis-sistema li jkun darabja. Sek da Voldri. Il-gvernijiet, il-kbarat ta' mhux trid ngħidlek ta' Malta. Għaliex ta' Malta. Daw hekk iridu. L-nies huma kontent tibda l-affarijiet, mhux ma jridux xi ħadd li jaħseb. Meta taħseb, ħadd istaqsi tgħidlu isma' tgħidlu iwa dil-ħajja li ħanejx jien naħdem minn fil-9 filgħaxija. Nasal 65, pajjiżi oħra 70, 72, ngħix sentej u mmut. Mela, hekk ġejna. Imma l-maġġoranza hekk. Kombinazzjoni llum qabel ma ġejt hawnhekk kont qed nitkellem mal-mara kombinazzjoni għax bdiet issemmi x'inhu jiġri dal-aħħar insomma. N-nies li huma mdejqin u depressed u msiken jaslu jagħmlu għażlet koroħ ngħidlek mhix xi ħaġa sabiħa. Ma mbagħad meta toqgħod tirrealizza toqgħod tgħid biex tixtri post illum titbeħ fucking ġiex tiklewi.
Le, hemm problemi. Però fjera, sawa għaltlek, jew mhux ħanfim l-affarijiet li huma ovvju ħadejdlhom, però wkoll hawn ħafna nies ma jafux ukoll x'ikun hawn available. Mhux qed ngħidlek għax appartament dak jiswa 300,000 ħajswa. Però hemm ħafna skemi. Hemm ħafna skemi li jagħmluha ħafna iktar easy, kombinazzjoni ta' qed ma' ħbibti jagħmel użu minnha. L-lum għaw eżempju equity sharing minna li jgħidulu, jixtri nofs il-post il-gvern miegħek u da ma jistaqat jitfak il-barra, għodri fil-kontrat. Issa mbagħad ħad bieħu, ovvjament titħallas dak il-gvern. Which is only fair, ġen daħħalt iċ-ċank tal-flus. Imma jekk minn 300,000 inti ġek 150,000. It's another story. Dik kif ma jafux bihom dawn l-affarijiet. Ejja naħseb parti minna ma jimmarketjawx biżejjed. N-nies dinatura z-zinin ukoll. Kollox irridu l-bajta. U jena għal-verda, jen personalin ukoll ħafna karti dina ħertin ġurnata xogħol. U jien narhom li għamluhom diffiċli ċertu affarijiet. Ejwa, apparti minna problema tal-Ewropa wkoll, tant kemm hemm burokrazija li biex taħu xi ħaġa tittimla tilja karti daqshekk. Għax illum Melkim, illum ġejna f'sitwazzjoni. Jien tqissien illum jien għandi 48, ġifieri grazzja tal-la. B'xi mod jew stability. Stability illum post imħallas ġifieri m'għandix dejn. Imma meta nibda niftakar li għandi tifla ta' 21 sena, nibda ngħid ma' di. Tipo llum mhux tistudja trid ħalli illum ħanajlek li jgħidulek ma ssib xogħol ngħidu giddieb. Le mhux hekk. Right. Imma hemm differenza bejn insib xogħol u naqla 8 euro s-sija u jkolli paga tajba biex inkun nista' naffordja nixtri. Ngħix ta' nies. Ngħix ta' nies u nagħmel kapriċċ miegħu għax wara kollox aħna maħniex robots. Ara din għajda, aħna ma ngħixux biex naħdmu. Għandha tkun bil-kontra. Rajt, aħna naħdmu biex ngħixu. Għandha tkun bil-kontra. Imma sfortunatament id-dinja tal-lum tefatna f'sistema, f'ċirku, fejn jekk ma tqumx fil-għodu tagħmel it-tminsijat tiegħek. Tistudja biex ikollok ġob tajjeb. Waqt li tistudja tittaħdem. Ikollok naqra żgħira ta' hobby jew ikollok whatever ta' u x'inhu titħallas balla liri biex issostnih. Għax illum hekk ġejna. Vjera, li qed tgħid kollu vjera, però ukoll ma taħsibx. Ma inti 21 qed li tifla 21. Li eżempju inti ta' 21 kemm il-darba kont sifirt f'ħajtek? Ta' 21 ma sifirx. Ta' 21 kelli 4 ġobbijiet jien. Issa, ħalla ma ngħidux it-tifla tiegħek, iż-żazax tal-lum kollha ta' dik l-età. Taħseb hawn xi ħadd minnhom jaħdem 4 jobs. Jaħdem. Ma jsifirx. Ma joħroġ jiekol. Le. U dik jien niftakar ma dax tajt il-post tiegħek fletta għandi m'għandix xi dik, imma fimni għalija biżejjed. Niftakar dak iż-żmien konti qed ma' xi ħadd konna xtajnih flimkien. Dak iż-żmien, imma jien niftakar għamilt 3 snin ma sifirx darba. Niekol issa jenħobni wkoll wieħed mill-hobby Islandi. Konna forsi noħorġu restorant darba f'xahar. Fod is-sagrifiċċju għamiltu. Biex dik illum ma jtixħad, illum laqas jilqu dik, illum laqas imorru jixxu takeaway huma ma ta' ħadd ixjieħda minn fuq insomma biex iġibulek id-dar. Da titħallas iktar. Mela. U ħafna iktar. Voldi intek tikkalkula l-ammont ta' flus li tkun infaqt biex trajt li kell kuljum minn barra. Iċ-ċansijiet li kważi jiġik dat l-kwarti tal-lum bil-ħela li tkun ħlejt. Jekk tot is-safar kollu. U daw l-affarijiet li tkun dik, voldi essens ta' daqsxejn sagrifiċċju ħadd ma jrid jagħmlu talgħu ġo soċjetà komda. Dik jew. Li hija fiha nfisha xi ħaġa sabiħa. Imma mbagħad bil-Malta ħatħallik bla sinsla l-bqija ta' ħajtek għax dejjem iddependejt int fuq xi ħadd. Il-komdità ġabetna skjavi tagħha llum il-ġurnata. Illum kulħadd distracted, illum mhux tab xejn kif naqbdu nitkellmu fuq daw is-suġġetti pereżempju fuq il-podcast. Ġili jgħidulna titkellmu fuq iċ-ċuċati u xek għax intom toħolmu għax intom imġienen. Kif għandkom iċ-ċans taħsbu fuq daw l-affarijiet, tipo, all right. Nifhimhom minnu xettiku minn da suġġett ma jgħidx. Anke min jgħidlek il-problem għax għandek iċ-ċans taħseb, mela l-bniedem x'ġie jagħmel fid-dinja. Mhux hekk mela robot allura. Robot, dak ir-robot li toqgħod li qed naraw illu. Naddaf. Jagħmluhom eżempju naddaf jew joqgħod jiġri fil-maratona. Int wieħed minnhom. Hekk ġejna. Ġasta x'tal-laħam.
Dik id-differenza. Għal-bqija, m'hemm xejn, ma inti ġejt biex ma Meta toqgħod qis illi naħdmu mit-tnejn sal-ġimgħa, nitkellem għalija. Maġġoranza tan-nies. Biex ingawdi jumej fil-ġimgħa, sewwa. Żgur. Ġifieri dan qegħdin nitkellmu aħna minn 52 weeks minn sena ta' 365 days jiena tingawdi. Għamela mid-ġurnata. Għamlhom il-ġurnata qed ingawdi 1/3 minnhom u l-kumplament qed intih il-ħadd ieħor ħin qed inbijaw il-ħadd ieħor. Mhux hekk. Il-paga mhux hekk. Ovvjament. Ma ta' toqgħod tikkonsidra da kollu. Għax inti l-ewwel għadt li meta bdejna nitkellmu fuq dak beda jistedina. Jiena kont ħanajlek hekk noqogħdu nirraġunaw hekk. Ma mmurx għax dak ereq. Le, rajt, Fimt? Ma noħroġ bil-motor, mela nbijaw il-motor, nġiex motori jew tlieta nbieħhom u tipo għax mietu ħafna nies bil-motori. Le, mietu, ma dik hekk ikun inti relativ li hu huwa relativ naħseb hekk ħad tipprova tirrepeti l-istorja. Ma xhur dik tax da ma ġarax hekk, imma il-mindset tiegħu da tara x'kienu wkoll jista' jkun trauma ma ħarġ minnha. Forsi laqqas biss jaf, forsi jagħmel unconscious li da qasja fil-li kien għaddej mill-istess fej. Ġifieri meta tibda tara daw it-tip ta' kombinazzjonijiet, nibda ngħid imma hawn xi mekkaniżmu fid-dinja jgħidlu li trid taf l-univers illi qisu ġalek tagħmel daw l-affarijiet imma għaliex jagħmilhom biex qegħdin aħna hawn nitkellmu fuqha. Fimt? Le, mhux hemm ħafna. Isu biex tiknaġis biex jurik. Ma nafx tiġix lilek ukoll li iktar ma taqra u iktar tiskopri, iktar tgħid kemm ma naf xejn. Skur. Issa ma jkun jaf xejn jgħidlek li jaf kollox. Dak il-fatt tan-natura vol diri u alla ħarst ma jaf f'xi waħda. Mhux hekk dik Imma fil-verità iktar ma tesperjenza affarijiet u iktar tinduna kemm hija għalkemm hemm is-sempliċità tan-natura. Tant kemm hemm affarijiet li ma nafux. Ma nafux. Le, dik huwa xi ħaġa fil-verità kieku sabiħ ikollok il-ħin. ħajtek għattaħħa tistudja fuq dal-affarijiet biex tħallil ta' wara. Dik is-sabiħ. Imma fil-verità tħallna f'sistema dik. Issa mbagħad insaqsi, il-kbarat, mhux il-kbarat qed ngħidlek jien Donald Trump ta' jew hekk min ikun hemm warahom, jafu x'kollox fil-verità x'hemm. U aħna we're just tasting pons. Kombinazzjoni li isma'. Kombinazzjoni l-lum kien hemm xi ħadd u bat li xi messaġġ u wekkatlu. Jiena naħseb illi fid-dinja a small handful of people li jafu mhux il-verità. Għax kif għadt inti fil-bidu, il-verità hemm żewġ tipi, hemm il-verità hija li ma tistax tiċħadha hija verità. Imma mbagħad hemm il-verità li jekk jiena li naf il-verità jien lilek biħħejlek xi ħaġa differenti u int minn għalek li jien għatlek il-verità. Mhux hekk ħadd xi xandar dik il-verità xandar gidba. Ekku. Sewwa u l-verità baqa' tagħna. U jiena gatekeeper. Ekku. Fimt jiena gatekeeper. Jien naħseb li Donald Trump l-ewwel qed nispera li Donald Trump ħajkun il-president li jagħmel disclosure fuq di tal-UFOs. U naħseb li we're heading to disclosure. Naħseb wkoll b'xi ħaġa. Però ħanarġa' ngħidilek, disclosure li qed ngħidu biha hija il-verità jew hija l-verità li jridu jtuna li jridu jbiegħu. Mhux jekk stajtek biċċa biex ta' parsi. Issa tinsiex li l-President 8 snin Amerikan jagħmel 4 u 4. Iġifieri dana illum il-ġurnata jaħdmu fuq in-need to know basis. Jien ħantik l-informazzjoni x'int il-President. Jien għandek l-informazzjoni li għandek bżonn tkun taf. Mhux jekk il-bqija. Minix qed ngħidlek ir-reliġjon kollha ta' wara jew x'ġara u x'ma ġara. Mhux jekk. U min ivvinta l-bniedem u dal-bullshit, jien ħanajdlek isma'. Aliens jeżistu. UFOs jeżistu. Għandna xi ħaġa f'idejna. Għandna l-ġisma mejtin, għandna forsi wieħed jew tnejn ħajjin. Għandna UFOs, għandna 11 il-wieħed. Ngħidlek fejn qegħdin ukoll. Imma ħanqafhem mhix ħanoqgħod ngħidlek illi isma' ħnivvinta ta'. Illi da aħna nafu li għalunna li m'hemmx Alla u li ħalquna huma. U l-reliġjon għamluhom huma x'dawn huma kollha affarijiet within the UFO community huma għajdut li qed jingħad. Tajli temminhom possibilment iva. Mhux qed nemminhom possibilment jista' jkun xi ħaġa mbattaru. Imma fil-verità
Nejlek li a handful of people jafu l-verita. U mela, ftit toddom vera, toddom fuq idek. Xaħat, ma nemmen li xaħat tkun jaf il-verita, ma anka maħna l-bot. Pero mbagħad hemm affarijiet oħra, pereżempju, ma nsammux UFO, se nitkellmu fuq il-paranormal in ġenerali sewwa. Meta tibda tisma' titkellem ma' psychics, titkellem ma' mediums, titkellem ma' guru, sajdilhom li trid. U titkellem ma' dan, li dan ikollu following, ippubblika l-kodba, għamel xi dokumentarji, jagħmel business minnu. U bħalu hemm 10 fid-dinja. Kull wieħed qed joħloq il-kalt tiegħu, kulħadd iqsu qed joħloq ir-reliġjon tiegħu. Sawa reliġjon tiegħu. U da jgħajjar giddipil da, jgħajjar giddipil da, jgħajjar giddibal l-oħrajn, iqsu bħalma noqogħdu ngħidu Alla tiegħi huwa Le, Firaw tiegħek mhuwiex. Da bħal ċokkolata kulħadd jgħid li tiegħu l-aħjar. Eżatt. Meta nibda nisma' dawn l-affarijiet jien. U nibda ngħid mela din qed tgħid hekk, din qed tgħid hekk, dan qed jgħid hekk, dan qed jgħid illum extraterrestrials. Dan qed jgħid li huma anġli, dan qed jgħid li huma aħna mill-futur. Il-min ħanaqbad nemmen. Għabat nibda nagħmel biċċa xogħol jien ngħid ħanixbor kollox. ħanisma' kollox, ħanarbel kollox. Ħanibda naqqat il-jigsaw puzzle ġo moħħi. U noħloq spekulazzjonijiet, teoriji. Teoriji mhumiex bil-fors. Verita? Verita. Teorija, eżema magħha, it's a theory. Mentalmenu ħaddak il-dak li ħsibt smajt kollox. Eżatt. Ħafna minn isma' jagħmlu hix. Le, dawk. Assolutament. Le. Anzi jirredikolaw lilek għax taħseb. Eżgo, ma jgħidlek qed taħal il-ħin. Speċi ħaġa taħseb issa fil-verità inti meta mhux tiskopri xi ħaġa minn daw biss jien nemmen li daw l-affarijiet jiżviluppaw lilek internament. U jien nemmen li jekk tiżvilupp inti ħajħossok aħjar. Ħajtek. U n-neżek li ma jistgħux jifmu. Ma jifmuwiex in-nies. U ma jifmuwiex u foltri daw l-isbaħħaġi għali attenti. Mela inti da kulħadd ikollu ċertu problemi f'ħajtu, imma hija ngħidu inti minn 100 għandek 20. Min jiġi jgħajrek lilek mhux min għandu 10 problemi flok 20. Min għandu 100 minn 100. Daw kollha u l xettejtu. Dawk jifmu aktar. Inti għandhom risposta għal kollox. Ek bil-Malti xaħat qed jgħix ħajja u again di m'għandax taqsam xejn mal-flus u laqqas li studjajt l-iskola. Jekk hemm bniedem li huwa kuntent iktar minnek. U tinduna li huwa kuntent peaceful u hekk. Jien minn għandak il-bniedem irid nitgħallem. Mhux hekk. Ma minn xaħat li jiġini bil-PhD. Mhux hekk. U fiex jiftaħ għajnejh u ħalqu, ħlif dwejja u mibjeda ma jħorġux. Hemm dak xi rid nitgħallem jien. Anke fejn tidħol ċertu suġġetti, pereżempju, ġieli kommentaw, ġieli kien hemm nies jikkommentaw. Issa għax inti m'għandekx PhD, inti m'għandekx dottorat, ma inti m'għandekx dritt titkellem fuq fiżika kwantistika għax int ma tifhimx. La PhDs m'għandix, engineer minix, physicist minix, xjentist minix. Però naqra balla kodba, nirriċerka u naħseb ħafna. Ġifiri, għal-grazzja Alla tani IQ tajjeb. Mhux hekk. Right. Minix waħed mill-ignoranti. ċertifikati le m'għandix. Jiena ċertifikati bħalma dejjem ngħid b'karta nimsaħ sormi. Skużi l-espressjoni. Right. Tajli ġifiri inti qed tarmi dawk in-nies kollha li għandhom iċ-ċertifikati le mhux qed ngħidlek. Xofja li le. Ma tarmix li laqqas. Le. Right. Jiena naf nies Melkim, naf nies. Li jekk tikteblu ismu fuq karta, maqqas jaf jaqraħ. Ma mbagħad tkun qed titkellem miegħu fuq affarijiet prattiċi loġiċi. Mala u jbelħek. Avukat men, avukat tibda tajt alla da. Da jbelħek, intelligenza tibrilla ġo fihom. Li qed tgħid. Intelligenza mhux ċerta. Mala għandu x'jaqsam. Jiena da għax semmejt trekking l-ewwel jiena kollha pommu ġieri. U ġiela kont immur ma' gruppi il-ħadd. U darba morna l-imġar, ħadna xi ħadd. Ont għajna ma' farmer. Daw ilhom farmers għalenna xi 300 sena. Ostja ġenerazzjonijiet. U għalenna foldi da malli taraħ tgħid il-Madonna da qatt ma ħareġ minn ġolalqa. Imma niftakar xi jumejt li ta' qabel Malta kien hawn terremot mhux ovvjament ma għax binija ma kien pjuttost. Xi 4.5 niftakru. U da beda jkellimna insomma u għal di speċi kemm ilhom farmers u hekk. U xi ħadd qajjem data terremot insomma.
U da bil-konfidenza għal kien jidher dal-li mhux qed jikdeb, għalna jien kon naf li ġej. U speċi motlu taf li ġej jiena. Għalli aħna għandna 3 nis-sena man-natura. U dejjem wieħed jgħallem il-ieħor u tistudja u mbagħad ma' żmien ovvjament iktar titgħallem minnu l-aħħar wieħed. Għalinna dak ftit sigħat qabel l-annimali jibdew joruk li ġej terremot. Eżempju, jien nafek nivvinta il-muża d-durek tibda ddur bil-kontra. L-għasafar jibdew jagħmlu ċertu movimenti hekk. Għalina jien kon naf li ġej. Għalina x-l-annimali u n-natura turik kollox. Issa ħna llum kemm għandna xjenzati xi ħadd minnhom jaqta' dal ġej terremot. Mur ara il-weather forecast, ma jaqtawx darba. Ma mhux għalhekk, fuq il-salat ngħidu affarijiet sempliċi. Kellem ma bidwi u jgħid. Mela jgħidlek x'ħajkun xahar ieħor. Volderi hemm s-sistema kif ġiet illum, dal-farmer is-sistema tittoddu ta' miġnun. U ta' ignorant, għax m'intix tagħmel użu minn dal-affarijiet. Eżatt. Meta fil-verità n-natura għandek bżonn, in-natura turik kollox. Natura hija Kif għaddik, issa kenti eżempju inna fijet fuq il-baħar. U għandek vjaġġ twil ta' ġranet. Immaġna llum il-ġurnata imullek is-sistema tal-internet jew biex tikkomunika. Għasek. Jekk ikun il-kaptan ta' eta żgħira ħafna, ċansijiet da li jrot salib. Basku. U għarra il-kulħadd miegħu jew jaslu kollha insomma skenetri meta jaslu. Jekk ikollok anzjan għandu 80 sena u jaf bl-istilel. L-istilel u di. Da għalih jista' tfijulu qabel telaq. Elda. Issa ħabba teknoloġija dawk in-nies kollha nitilfuhom. Mela. U jinstabu ġo pajjiżi li għalina mhux żviluppati. Ma fil-verità daw 4 jiem oħra mhux ħankunu żviluppati aħna. Ħajkunu daw. Għax daw they are in contact with nature. Mela. U di qed naraw, di voldi li diġà anke Malta esperjenza jinja, meta laqna l-iskejjel ta' snajja, kienu 4 bravi ridu dik. Ellhom xi llum mhux ovvjat ellhom jiġi jagħmellek id-daw l-Indjan. Mela. U jaqbad jibda jafin darba kelli bżonn biċċa xobel ħu kellu wires qeddam ħajles ta' qatjen. Qabad tala dik. Mela jbelħuk. Jbelħuk da fodri kellhom monta wires bellaħ. Illum qasja fuq jiblu panċer. U mhux għalhekk Volderi inti jagħmel għalik għax dan Volderi. Ġieli l-impressjona ruħi ta' tibda tara milu xilu naqra sa għaddej filgħodu koppja għadhom żgħar ġifieri kemm seta' kellhom forsi kellhom 23, 24. Qed naraħ jippanikja għax ma jafx jibdel fucking tajjer. Ma jafx jibdel ir-rota mhux it-tajjer. Waqaft kienu kmieni filgħodu, waqaft għatlu għandkom bżonn xi għajnuna. Għalli għaxħat panċer għalli fil-wit ta' San Ġwan. Għatlu jgħal daqsek għatlu ġibetlu għan bdullu l-għakum għal-aerin, xammiġni mandra ġejt. Għalli temmen għaskonna fejnu għalli l-esperwej. Għalli xsibt li mandiġ. Għax il-kumdeta u il-kumdeta. Dik anka bniedem eżempju li ma jafx jaqra mappa. Għalli għal-mappa tal-karti minn id-duba da għadhom xie joħorġu jen. Għadhom. Emma, li jenta ma tafx taqra mappa fuq ktieb. U bil-kompass. Immaġina inċi darba u di naħseb parti l-qoddim tkun parti minn strateġija ta' gwerra, jaqtawlek l-internet. Civil war ikollok. Għasek, you're blind. Għax inti għandek anka sempliċi supermarket, ma jaħdimx. Irrid jala ix-xater da. Ekku. Għax jien nara ġieli għall-impjegati jizzarti ta' żgħira. Fodri jekk inti ġejt jien nafx tajt pakket sigaretti 6 euro tajt 10 euro, jien laqqas ġo moħħi tajtek fuq. Mela. Da jrid jagħmel bil-calculator ten. Lass imma s-sistema wkoll is-sistema ġabithom kif attenti, ġabithom robots li ma taħsibx. Sempliċi somma tal-mezz. U da tara l-videos eżempju fuq it-TikTok u għax iċ-Ċiniżi huma smart. Ħafna iktar mill-li. Inti tiftakar fuq TikTok u għandikum mhux Instagram ukoll kien hemm daw il-lop li inti tiskenja u ċċek u joqgħod jagħmel. Dik kulħadd kienet ibih mingħajr ma jaf qed tiegħek. Mala l-identity tiegħu. Il-biometric data tiegħek. Żgur mala mhux hekk. Mbagħad noqogħdu nitkellmu fuq l-Australian GDPR. Mala. Illum bid-deep fake. Jien per eżempju milux rajt video għaw fuq YouTube. Inti f'daqqa waħda fil-li qed titkellem, inti qed nara lilek il-Melkin f'daqqa waħda qed nara l-Donald Trump jitkellem. Mala. Leħnu.
Imma u inti da. U tant kemm avvanzaw, speċjalment iċ-Ċiniżi. Kredibbli. Li daw ġila għas tarafhom Volderi. Ma tarafhomx. Ġas tarafhom tinduna x'taf li tipo mhux ħajamel hekk President. Mhux hekk. Imma gej minna titwet illum. Ġili ġibek fid-dubju ta' tibda. Ejwa, mhux hekk hemm minna titwet illum, daqqas li jafad differenza fuq dak il-video, ara da x'qed jgħid. Aħseb u għara per eżempju, għax inti semmejt il-Putin l-ewwel, iġiblek video ta' Putin bid-deepfake. Mala jgħidlek li Rossu. 3 kwartiek mhux iktar tad-dinja mhux ma tafux? Mhux hekk jagħmellek is-subtitles. Is-subtitles u tfehmhom kif trid. U da, ħajinġekti għawlek dan il-video ġo whatever, TikTok, Instagram. U inti jibdew, la smajtux għal Putin, la smajtux. U f'daqqa wahda, ħanajdu minn 20,000 ruħ li jarawh ħajkun hemm 8,000 biss minnhom li ħajemnuh. Mxie għandek 8,000 għamnu għibba. Jgħidu xaħti mala. Ġew 16. Inti ħanet tant kemmu periklu da, instabuħati jak jenu, il-BBC. Fil-fat Trump qed ifittxhom ma nax. Ejwa, Wada biex jeditjaw il-President tal-Amerika u flok jgħidlek da mobile qed jgħidlek da television. U n-nies ovvjem nidu dak iż-żmien għax niftakar jindoro ġo għamel bat in-nies ikissru hemm. Ma ta' da ma għal xejn. Minnu il-medja ġa spinta l-medja meditjat bledidink u hekk. Wara għarax periklu ta' issa immaġinaw biex jagħmlu fuq il-President tal-Amerika. Taħseb wara kemm ħajja fuqi u fuqek. Volderi, qed ngħixu fi periklu kbir. Kun hawn daw l-iskem se tibatuhom fuq jibatlek video waħda qed titkellem ma' Brad Pitt, ara Brad Pitt ta' kux. Mela ħadd ixampillek u dik, mela. Le mhux hekk. Mela, x'taħseb Melkim? Għax għadda l-ħin, għadna ngħidu. Ħadd gost ngħidu kelma. Anke jiena, grazzi. Vera ħadd pjaċir inkun niffollow jak. Ħlif meta titkellem fuq politika, għax dik ma tinteressanix. Imma dejjem kon ngħid għastja da raġel jaf jitkellem, għandu dik tajba. Jien nipprova naħseb. Dik li rrid, volina. U aħna dik li rridu, il-nies jaħsbu. Anke jaħseb differenti minna. Anzi healthy. Li bniedem li jaħseb differenti minna, ma nistax jiena jew inti. Aħna biex niġi ngħid ilda. Esmen titkellem xi ħan iċċenżura għax ma naqbix miegħek. ċensura. U dejja terġa' tidħol fl-Ewropa din li minn għalihom in-nies qed jagħmlu lil Ewropja. Le. Dik fil-verità l-Ewropa tmur kontra kull valur li twaqfet għaliha. ċensura. Li huma l-gwerer, iċ-ċensura u dal-affarijiet, anzi issa saru jieħdu pjaċir. U issa kif ġejna Melkim anke bdaw l-ħafna political correctness u bullshit. U mala dik mhux ovvja, dik hija ċensura. Dik ċensura, dik forma ta' ċensura. Illi ġejna li ħanajċu ġata ta' raġel xieħ, kelma xieħ, ma tistax tajt xieħ. U mhux għalhekk jew jekk jinħoxhom ngħid li jekk jinfartas mhux ħanajlek. Mhux għalhekk, Volderi li ġibna. U again the party minn nies kif qed nikkondizjonawhom daħlu ilhom ġew moħħhom daw li biex kull ħaġa toffendi ruħek. Eżatt. U jħossok ħażin, jemma inti naħseb daqsi ta' Fortijaj daqsi, eżatt. Meta konna aħna l-iskola, kważi flok l-ismijiet. Laqam. Jak tkun werċ ngħidulu. Ejja. Minn uħxunu, minn ġinġer. Minn ħadd ma kien jieħu għalih. Anzi konna mbagħad noħorġu nilagħbu dik, kollhom ġabhom jekk jiena ngħidlek nofs ta' kelma. Llum. Bob mur ir-rapport tal-pulizija. U bullying. Bullying, ovvjament minnu bullying vera dak. Le, bullying, orrajt. Ma mux ġetlek nofs ta' kelma, u inti xed jiġri, n-nies flok għattaqadhom iktar fl-imkien. Iktar għattifedhom. Dik, għax jien anka jiena li issa blaħ minix. ċertu situazzjonijiet sirt nevidhom, għakna li hemm il-paroli dik, għabbat. Tiftakru dak il-film Don't Look Up? Ekk iriduna. Le, ek diku. Ekk iriduna. Għax jen biex jemmu xemkien, u inti jen nafaxet l nofstakal maħassek offis, u għanet tħol fitrabil jien. Ma laħi, mux xanu għadnu għol intrigu jien. Sirna Melkim, tittoqt attent, l-lum kullħat għaw minnu keyboard warrior u koll. U zgur, ma. Kullħat lest bil-kelma pronta jisiblek ix-xara fl-ġina. U mala, u jaħdu out of context. Apposta. U l-lum titċajta u mala jrissib minn isa. Pero jen naħseb u koll id-dinja cycle. Dejjem di u issa wasanna biex jisu raġi għalab kollox. Tant kan wasanna issa fl-assurdità. L-nies għat jindunaw li madomx iktar nies. Mux kolħat, toġ intu jkollok. Eluf jibqaw sal-axħarek.
u miljuni. Imma hemm dik isa l-ħaġa li isma' in-nies issa bdew isaqsu, tejbok issaqsi fuq il-political correctness qed tqażżis il-kulħaddi. Tan-nisa kellna di tal-politika ġifieri titla' li fil-Parlament għax mara. Ma inti ġibt 1000 vot ma titlax. Jiena għax mara nġib 200 u nitla'. Ma di demokrazija. Ma xek. Issa anke n-nisa jitkellmu għax minnu mara li tkun kapaċi. U kollha tiddejja għax qed tirredikola l-mara. Mhux hekk. Ma daħan qodu naqsmu n-nies għax daw jridu l-integrazzjoni u li kulħadd equal u hekk. Imma daw mhux equal iridu tkun referuti. Qed naħdmu bil-kontra ta' minn fejn bdejna. Ekku. Imma again, nature it will do it course, jiena dejjem nemmen. Ejwa. U kollox jitranġa waħdu. U nemmen li dinja waslet f'punt. Arris it-taħjef. Ejwa da. Bil-fors, ma jistax. Aħna din nitkellmu fuq the age of disclosure, bħalissa the age of disclosure taf xi tfisser f'kelma oħra. Revelation taf x'inhi? Apokalissi. Mhux qed ngħidlek li ġie l-aħħar tad-dinja. Le, ma jkun hemm bidla radikali bil-fors Ma ħajkun hawn bidla radikali. Ma tistax huwa jmin anke daw semmejna l-ewwel il-Mart u hekk. Jaħseb ftit. Jiena m'hemmx ħan ikkundanna l-ħadd li ma ritax nista' nkun jien. U inti, hemm inti jista' jkollok soċjetà mela u għandi ġanna problema għax in-nies mhux jagħmlu tfal. Morru saqsu t-teachers, saqsux lejli, klassi ta' 30 ruħ. Mala nofshom barranin li daw ma jafada peta da ma jibqgħu xaw ngħidu telqu. 15 il-Malti, 7 minnhom bil-problemi. Tistgħu tgħidu lis-7 l-oħra il-Maltin kif ħajħallsu l-pensjonijiet tax-xjuħ u jieħdu ħsieb dawk is-7 li għandhom il-problemi. It's unsustainable. Għalhekk imbagħad jiġri dar riset li at the end in-natura tarġa' Dinja, eżatt, tarġa'. Ma tistax, morna kontra n-natura, kif qed inti. U meta tmur kontra n-natura, it will haunt you back. Jekk mhux mill-ewwel. Nazzjon il-bieraħ Mirko bdejna ngħidu l-qudiem nagħmlu podcast fuq dil-biċċa xogħol għax Mirko ma jaqbilx miegħi fuq dil-biċċa xogħol li inti meta tmur kontra n-natura u jew tilaba Alla. Jiena nemmen illi anke pereżempju di qegħdin jagħmlu geoengineering tat-temp biss. Mala, u xofja ħażin. Tisraq ix-xita minn pajjiżi oħra u ħafna minn daxxiet. Jiena nemmen illi inti id-dinja hija xi ħaġa ħajja u għandha ċiklu. Ejwa, s-senta baba sola. Is-senti qed baba sola. Jien ukoll jimmi ħaqlaqbel, kemm jista' jkun ma tbaba xejn. Jiena forsi ġast fejn tidħol in-natura jiena. Jekk ħadd babas ħadd babas. You are cheating u it will backfire you xi darba x'imkien ieħor. Le, ekku, nemmen kompletament, jiena wkoll biex forsi nżidu xi ħaġa oħra. Nsejt fejn ikun x'imkien. Però xi tabib qala ta' mhux qed ngħidha jien, għajmu sajna li sens komuni, imma ktejdu mborru. Qed id-da. Għax għattax podcast. Illum. Nafu li hawn problema kbira ta' fertilità, kemm fir-raġel u kemm fil-mara. Issa meta konna żgħar jiena u inti. Il-qata li kien ikollok fl-aħħar tax-xarek ma jiġix il-perjed il-mara. U dik kienet il-biża' tagħna. Illum ġiet bil-kontra. Il-biża' li mhux ħajkollok tfal. Issa dajwa Madonna ħadd ma jsaqsi. Ġara, qed nitkellmu fi żmien 30 sena, ta' mhux 3000 sena. 30 sena. Jew dik. U kulħadd bil-problem, il-problemi x'inhuna kien hemm tabib u spjegahha mod ċar in-natura tal-bniedem hija li tfal isiru ta' età żgħira. Fadri kważi ma li taqbes it-30 u kol diġà jibda għandek daqsxejn problemi. Issa kif ġiet is-soċjetà toħroġ mill-università 25, 26. Tittixxi d-dar, tittiżżewweġ, għaski trid m'għandek dak iċ-ċans. Imma kif jedna ma' natura ma jilab ħadd. Mara natura tgħidlek L-istress ħajoll il-kortisol. Il-kortisol ħadd naqqas id-dopamina. Kif tannaqqas id-dopamina jola l-kortisol. Testosteron jinstabad. Jiena jew inti jew xi ħadd qed ngħajru il-min għandu problema b'jiena jalla jkollu kulħadd min jixtieq ikollu tfal jalla ngħinu dik. Issa n-natura turik li hekk trid u ma tridx u kien hemm ukoll tabib dil-ġimgħa fuq it-television ukoll. Għal-eżempju hawn issa ovvjament inti ma' żmien iktar ikun hawn ir-riċerka u hekk. Ħafna mill-problemi li qed ikun hawn fit-tfal huwa iktar ma l-baby jiġi tard. Iktar hemm riskju ħafna kbir li jkollu dal-problemi. Ejwa allura, skużi m'għandniex politikanti ma x'ħanejt Malta dajjin ġol Ewropa bil-bajt li jgħidu isma' dawn l-aħħar 40 sena minna żball. Ġibna x-xogħol u l-business on top ta' kollox
Mela. U mela li t-tfal irridu naraw kif ħanejn u jibda jagħmilhom żgħar. Issa jekk trid jien mhux ħawaqqaf il-ħadd milli jmur l-università jew hekk għasta dejjem minn ġo moħħi, imma tajjeb li n-nies ikunu informati tal-verità x'inhi għax sarraħ rasek li jekk tmur tgħid 90% tan-nies hemm barra għalfej mhux jinqabdu tqal jew dal-affarijiet dawn l-affarijiet qas jafuhom għax ħadd ma jgħidhomlhom. U again it generated another business għal big pharma u dal-affarijiet. Allura ma tabdejna nitkellmu fuq tal-ikel fil-bidu. Mhux għalhekk. Meta jisimgħuni nitkellem in-nies u ngħidulhom x'niekol jiena u kif ngħix kuljum, int miġnun. Anka jien ġilna ngħidulhom biċċar, jiena tkellemna jiena ħobb nikol imbarazz mhux ħażin. Imma again jien ġieli parti minnha. Issa again jien kulħadd jagħmel jiena li tista' tieħu il-ġebel. Il-ġebel jiena l-istess bħalek ngħid. Imma tax tiġi tgħidli ta' parsi l-abuha tal-vegans it's healthy. Araw prodott il-kimiċi li jkollu fuq wara tal-affarijiet u ġib għajnejk wara udnejk. Ta' di foldri jekk kif imni jekk biċċa ċokkolati hija ħażina li hija ħażina għax fiha zokkor, mhux qed ngħid li hija tajba u għadu kulu ċokkolata. Imma jekk tara minn għalek li mort kilċi vegan burger jew xi ta' parsi ħalib ta' xi ħaġa oħra. Ekun hemm lista daqshekk. Dik telab man-natura wkoll. Telab man-natura wkoll, daw minn għalihom daw l-isbaħ minn għalihom, they are saving the planet. Biex tara dak l-ingredjenti kollha biex għamil dik il-karxu ħalib. Flok batna iż-żejża tal-baqra u għamilt lek u xrob minnha. Taf xi ħsara għamiltu l-ambjentu. Ara, jiena kontra kull forma ta' moħqrija fuq l-annimali. L-annimali nħobbhom iktar minn nies, mhux ħadd niddejq ngħidha, l-annimali nippreferihom fuq in-nies. Għandi tliet teqtates minn meta jnejna ġifieri. Jiena naf nies vegan. Jiena kif attenti, jien tista' tikol il-ġebel għalih. Li trid, jien trid. Tindaħal xlili. Tindaħal xlili u tiġix tikkriminalizzani li toqgħod tajli għax jiena isni qattiel għax jiena nikol il-laħam. Right? L-ewwel nett il-bniedem maħluq biex ikol il-laħam, in-natura tal-bniedem huwa li jkol il-laħam. Issa, il-ħaxix u dal-imbarazz huwa emergency food. Meta il-bniedem ma kienx joħroġ ikkaċċa xi kien ikun hawn molek silġ. U kien jiekol il-wejt u l-imbarazz li kien isib. Sewwa, imma that's emergency food. It's not the normal staple li jkun kuljum. Il-normal staple huwa protein and fat. Mhux hekk hekk hu. Alright, punt basta. Issa, mela nitkellmu fuq il-moħqrija tal-annimali li l-ħares qatt m'għandix tkun ġifieri u jekk nara bniedem jaħqar annimal inqattaw. Imma mbagħad ikollhom kelb huma il-kelb vegan. Il-kelb għalla vegan. Jien narresta lejlek, nirrapporta lejlek fuq moħqrija tal-annimali. Għax il-kelb qatt ma jista' jkun vegan. Jekk niġu f'da, it-tigri jiklu annimali oħra. L-ljun jiklu annimali oħra. Aħna predators bħalhom għax aħna jnejna qudiem u l-axtu tal-istonku qiegħed biex ikisser il-fajber tal-laħam. Tiġix toqgħod dal-istess u dal-estremizmu li daħlet id-dinja. L-estremizmu. Fih. Li again wasal naħseb iż-żmien li jinbidel u tinduna xellum. Nispera li jinbidel, l-estremisti ta' dat tip fil-verità. In-nies kważi jitqu bihom saru. Voldri dik hija l-verità. Jiena ma nitħax bihom, jiena ma jindaħlux nagħmel jiena. Mhux għax iridu jindaħlu għalhekk. Jien dik li kull li trid jista' jkoll dil-mejda lija. Ma tagħmel li differenza xejn, imma daw huma fil-verità huma ta' periklu. Jiġi jgħidlek li inti qed tgħix healthy lifestyle b'dik il-kimika kollha li qed titfaġġa fik. U jekk hemm rridu mmorru għal ħaxix. Il-bex li intafa fuq il-ħaxix. Kollox tax illum anke l-laħam ta' għandek l-steroids u hekk. Imma tax tiġi tgħidli li qed tikol il-ħaxix qed tikol healthy, tikol healthy, ħu sempliċi tuffiha. Il-dili kollha fuq barra. Ix-xema. Ix-xema. Jien ġieli kelli ġiena bħalek nħobb nipprova naqaffar ftit ilu għaddit sena kważi issa. Xtrajt l-ommija, qed ħanara kemm iddum di, li sitt xhur. Ma qatu hemm jisa għandek dik hemm. Għadik tiġi tgħidli healthy. Inkredibbli. Biċċa laħam, vjerat li kif qed inti taf fiha dejjem biċċa laħam tħalliha barra. Tiġi ksaw daw tintella għada. Eżatt. Mala between the two evils. Il-laħam, ħanajlek, il-laħam jena s-sejli sena u 3 xhur nikol laħam biss, bajtu laħam biss, melħu butir, dawk biss niekol.
l-affarijiet pożittivi l-bidla kbira li għamil Ġuħajti, incredibly. Għax naf nies oħra li għamlu u dik, imma l-bqija. Tkun strict, Mhux ovvja. tkun effokat, jien bnidem għandi ħanajtek determinazzjoni kbira, jnek tajlis ma titlax ma dak il-ħajt nitla. Jien hekk dendellek iżni Spider-Man ma sab. Jiena daħħalta f'moħħi qatt mela l-alkohol tajtu 2 u 3 xhur ilu, u ma missejx biex tkun berra ever since ġifieri. U ħanajlek kont nixrob u kont nixrob, swimming pool ta' roq xrob tu għaxi 4 darbit fajti kollha. Kon nikol minn kollox, pizza, burgers, li t-tini nikol kont, ħaxix, kollox, jien kollox kon nikol. Ma naħseb m'hemm xejn li ngħidlek isma' da ma nikol. Ma jogħġbokx. Kemm il-problemi li kelli, ġifieri ma norqod sleep apnea alla testosteron imkaxkar mal-art. Bat nikol il-laħam u l-bajt, melħ, botir, ilma, u kaffi. Natura tal-bniedem u. Għandek 40 bħalik. Naħseb il-dieta għal-bajt xi 4 darbit inbidlet, meta kon kienu jgħidulna tajjeb. Issa Mbagħad ħażin, issa reġa' tajjeb. Issa reġa' ġiet tajba, issa reġgħu dawru nutrition pyramid. Dik li ngħidu biha snin aħna kuna jgħidulna dawru dik u inti anka għax inti segwi anka l-eżempju t-sokkor. 30 sena ilu jista' jkun lek għall-argument sa 7. U mbagħad niżlu ħsiek, salfejn niżlu ħsiek biex jitfawlek 200 miljun 300 miljun ruħ fuq il-pennoli. Allura mhux jifhimni, mbagħad uża moħħok fl-aħħar mill-aħħar. Mhux hekk. Jien l-importanti taf x'inhi? L-importanti li kif qiegħed issa. Qiegħed tajjeb. U mela. Pinnu li ma nħux. Mhux għandek l-aħjar ħaġa. Kollox għandi sewwa, mela allura la taħdem għalija. Jien. Daqshekk m'għandek bżonn. Kontent. U daqshekk naqafhem. Ekku. Ġieli kien hemm minnu jgħidli l-alla kif tissapporti. Bħala tagħmel sagrifiċċju biex ikollok xi ħaġa oħra. Ma nsejjaħlu s-sagrifiċċju tagħmel kien. Ma tiġi l-way of living. Wan inħobbu l-laħam ħafna minn dejjem kont inħobbu. Tajjeb. Ma nsejjaħlu s-sagrifiċċju għax imbagħad ngħid li ħallejt warajja kien wirtet li ħallejtu hemmhekk għax illum qed inħossni aħjar. Ekku. Qabel kont inqum ġiħtara sħruq ta' stonku mal-lejl kollu nitqelleb illum m'għadniex. Ma żgħu. Illum. Jalla, tibek. Malcolm, thank you. Proset. Aħna narawkom darba oħra.